dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. L-odwa tajba eżiz espressini tana u saru id-disawnofs preċizi u xek, għant id-disawnofs u minuta t-ġadda l-odu. Bonġu l-Peter li ikun dejjem l-eye contact tija jgħidu, il-kuntat bajnejna, illi meċċini minn wara il-kameras. Unsellem l-kru tekniku kollu illi ikun qed jassistini biex inwaslu din it-trasmissjoni diretta fid-djar tagħkom minn issa sal-ħin tal-11 kwart sija u 3 kwart ħbieb fil-kumpanija ta' xulxin, jiena ma nkunx waħdi, għaliex apparti l-kru tekniku miegħi ikolli diversi mistiedna u llum fil-kċina għandna magħna lil Vanessa Mifsud. Good morning Vanessa, tu applaws il-kru, tu applaws. Dylan ħadd ikol. Mela ċabċab. Ċabċab. Bonġu Vanessa. Bonġu. Preparata, illum għandna 3 riċetti oħra preparata bħal dejjem. Illum għandna pancakes orientali, hux hekk? Iva. Biex se tagħmilhom daw il-pancakes? Issa jien ħanimlihom daw. Bil-gambli mhux kulħadd ħajħares li sabiħ illum hawn ġew. Ħabba l-ħut, imma sa nirranġaw xi ħaġa wkoll. Mela gambli lub tal-qaqgħod xi mqatta, xi ħwawar friski. U issa ħanuża di salsa tal-arrabjata li hija salsa naqra pikkanti għandha ċili. Kont ħanuża bħala salsa minn barra, ma issa ddeċidejt li ħanħallata mat-taħlit. Iva, bidilt. Ħanħallata mat-taħlita. Mbagħad għandna tiġġieġa u xek? Eħe, sa bħala għandna tiġġieġa bis-sataj sos. Il-main course. X'inhu huwa bil? Sataj sos li huwa bbażat fuq il-peanut butter. Peanut butter, soy sos, naqgħu tomit orientali. U mi uħan għamlu ros stir-fry bil-ħaxix, ma tanċ ħan namlu ħafna affarijiet, il-ros naqra ħaxix biss un għasoj sos u għek u ħwawar, għax il-tom principali hija t-tiġġieġa bissa ta' jisos. U batanna xie kejket li ju? Issa, bat ħan għamlu polenta kejk ta' ċitru. Issa ħan għajda kajfi. Ta' ċitru, għax ħan użat il-lumi u l-larinċ. Għas il-ġibal oħra wen kienem xaħat għallin li ma jisax jihu ħalib u xek. Għan jisax jihu t-ie. Fil-fadna rit-lita, fil-faddina rit-lita din il-telespettatriċ nsalma mena u sfortunatament nsejt nsimma. Imma rit-lita bat it-li messaċ għat li meta ħatamlu għunna l-kejk, għat radek meta jkunu Vanessa. U zammet kelmita Vanessa. Prosit Vanessa. Mela liġiħ dejk mena unu ftit tal-ħin ieħor. Sa dan it-tantem infakkarkom biex titħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook tajjeb ħan itlob lid-direzzjoni biex ituna il-paġna tagħna ta' Facebook fejn hemmhekk tellajna ritratt jiena u Vanessa u bħalma ngħid dejjem jiena napprezza kull like illi intom tagħmlulna fuq ir-ritratt. Għandna support minn għandkom it-telespettaturi għaliex kull ritratt li aħna ntellgħu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, kull filmat illi nxerdu dejjem tissapportjawna u anke l-paġna tagħna żommuha ħajja tul il-ġurnata kollha tiġà bdew deħlin anke il-kummenti għandna espressini leali lejna illi ta' kull filgħodu jiktbulna l-bonġu tagħhom u ħankun onest magħkom inkun qed nistenna l-bonġu ta' ħafna telespettaturi leali li jiktbulna kull ġimgħa kuljum. U jekk min issejjer żball fuq il-paġna tagħna ta' Facebook fadli nqisu xi 85 jigwidani naqra Gianluca. Kem għandna like semmi jara jekk jista' jgħidilna fejn qegħdin xi 22,000 niżel naqra l-isfel, niżel naqra l-isfel. Hemmhekk ara. L-hemmhekk Peter, le mlejla emmi. Fadlilna 83 like oħra. 83 like oħra biex nilħqu it-23,000 persuna fuq il-paġna ta' Facebook. Grazzi minn qalbna. Mela qabel nitlob ir-riċetti lid-direzzjoni ħan sellem lid-direzzjoni, nagħti merħba lil Dillian, nagħti merħba lil. Wasal Tony? Good morning Tony. Għandna lil Tony magħna, wasal. Għandna magħna lil Dylan, merħba Dylan, il Peter ġa sellimni, llum fuq is-sawt għandna lil Mr. Vincent Valla. Good morning Vincent.
Dito ġobni dil-mużika li għanna background għal-dejja, ta' Coldplay, ju, joġmuni Coldplay. U bħat id-direzzjoni l-lumi jafidej Luis Aġus, film kima Gianluca Falzon, u trasmissjoni jafidej il-ħamru niz Rodrik Portelli. Tuna naqra ricetti għalli mur fil-kċina, xti ġob dowġejin l-irwejja pjaċevoli. Minn xi se nibdom il-pancakes? Mela, jina ħanġib naqra l-espresso miħaj u nibdow mil-pancakes orientali mimlija bil-gambli. Dini ja ricetta għal sitta, ġifir minna ħan uħorġu sitt pancakes. Sitt pancakes, issu mażar tam, bat kol ħat jara. Mela, nabżon t-nax il-pancake. Allora jitini ħan uħorġu sitta, kif sa namlu t-nax il-pancake? Sa najdlek. Sa tajdli, orrajt. 200 gram gambli. 100 gram lup tal-qoċ, 150 ml t-salsa tat-tadam arrabjata, l-rabjata di t-salsa pit, ftit merqtuħ frisk, ftit ginger, 10 tal-umija maħkuka, ftit felfel imqatta, lows inkaljat, minn 6 sa 8 tadam zaħir, il-cherry tomatoes. Zejt ta' zabbuġa, melħ u bżar. Nadaw kumma l-ingredienti li għanna bżon, l-ura fil-kċina, ħalli t-spieganna, tlaqna. Mela, il-pancakes huma daw. Daw li jużaw ġeneralment, ma tal-papra fil-kċina orientali. Pancakes huma daw. Ma ta' torna l-papra, jtik. Jtik il-pancakes. Issa daw, sibdi ricetta, dal-użu għalihom, bizbal. Għaxġarba rekondet namel ikladdar u rritnu zom u jie minna li għalix nistana u bieġom daw u bieġom jinqasmuli. Okej, ħatti niras, għax kienet ikra l-familja, kolli kollox preparat kontili ni prepara minn qabel, pero ma provajtomx. Umbata tismax bieħ għanamlu jisom ravjul, għani prova. U għamiltom jisom ravjul, u għak għanamlu l-lum. Għanamlu jisom ravjul, għek gbar iġifiri jinti metet najdek pancake wahda, jinti għandek jek. Iżek għatiħdu, ma tistax timli jom ħafna daw. Għalek jirriċetti għal sitta. Għadu zaħta t-nax, fim, ta' setta mel doppi. Jisom ravju l-gbar, sewa. U għanamlu għam il-forn, għand il-forn ġa' imqabbat. Li għanamlu għanġib daċxej zaħira ilma. Sadan it-tan ġib li naqra unik sur direttu. Kinduna li kuna għumara, ta' fil-kċina. Għara. Ġara, xaj gerger. Le, xanzi, le, mux jgħi gerger, tożobni. Tożobni, il-sotu ġibdik, wop, wop, jom, fejna, ma ġibtix il-lu. Il-sosi, jom. Il-sosi, sosi, ma ġibtix il-lu. Ma ġibtix il-lu. Jom, kena tal-leopard għandek u kol. Tal-leopard u għandi għandi. Għandi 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 għandi. Xkonsa, Iva, sewa, u għandi tortilla. Ma l-ewel muħan għamlu, għanamel il-mini. Mela, il-mini. Mela, mekki għand Mela, xet jidġiħaw. Sewa. Aċwa għanna naqra ilma, juqot jitek tkinna dak. Ejwa. Dal-gadget xikult. Aw, daw ma tanċ jina tini tal-gas normali. Jazzat. Aċissa naħsib il-lokja. Mela, għanni ħurda. Emmek għanna r-ross għattijali għattini d-dixta għalli l-ħar. Mela, għandek il-qaqoċ? Mela, il-qaqoċ ħanqattaħħom, issa da' kif dejjem najdilkom, jek tridu titħnuħom, itħnuħom. Senna naqra, mux minna raġi. Mela, daw, jek tridu titħnuħom bil-liquidizer, itħnuħom. Jina nħob, inħalli naqra bitċiet, jinnħassu naqra gbar. Issa sadattantu kolla, unek qattajt naqra it-tadam, ċerri tomatus, qattajtom unek. Naqra zejta zebbuġa, garlik, tewma, meqtux. U naqra ġinġe. Issa kħan nitfaħħom il-forn. ħana nuzaħ pala tizina l-ġol plattax peress li jissa t-salsa ħana mela ġewwa flok barra. Għandi bżon xaħġa biex nuzaħ minn barra. U ħan nuzaħ lila. Issa. Mela. Daw. Nifakkarkom li jedin namlu pancakes orientali mimlija bil-gambli. Dal-waqt fil-programm il-lum nil-taqaw ma' Allen Gatt, konsulent tax-xar u l-qurrija. Gambli. Aktar tard se niltaqgħu wkoll ma' Joseph Zara mill-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma. Ser inkoraġi nitkellmu dwar kif dawn il-persuni jistgħu jiġu id-dar jiċċekjaw jekk qed nimxu tajjeb, jekk qed naħlu żejjed, kif nistgħu nkunu naqra bilaqal fid-dar tagħna wkoll. U aktar tard illum għandna diskursata interessanti
ma marset buzuttil dwar il-hipnoterapija. Il-hipnoterapi. Nissan hipnotizzaw xitnej minn kontaw. Għanna l-tuani. Hipnotizzat l-est. Xaħseb tuan. Il-Peter nipnotizzaw illu. Għal-kikof. Imma vera, għatkun diskursata interessanti ħafna dwar il-hipnoterapija. Mela, xa minna? Tfajna l-aqoċ il-gambli? L-aqoċ il-gambli. Issa. Għalna oċċa tal-ummija. Naqra. Naqra zaħira ġofija, mbata nerġu nġu tal-ummija maħkuka. Għanna l-meqtux. Il-meqtux. Aħna mertuħed, nammi, kanna naħseb rridun ranġa u naqra fil-riċetta ta' ġalluka. Il-ranġa ta' u l-esta, ma' u xalieħ. Ftit mertuħ frizz. Għaxina għajet ftit mertuħ. Ftit mertuħ. Għista jkun ktibtilkom. Ftit mertuħ. Mela, mek jett titfa, xett titfa? Il-salza rabjata, issa. Tista titfa u kol. Salza u tamlu naqra ċili, sta jina flok ħana melek. Għazil tinna nieħu salsa bil-lest. Issa. Dan huwa l-mili. Salsa arrabjata, ċiġi. Arrabjata. U ħa nibda nurikom x'ħana għamel. Mela da ħa nitfaħħom fil-fon bil-lest. Illum issib anke dek l-qoċ, ġifieri sibu ġovazetti. Even biex bħalissa żmienu l-qoċ, però biex toqgħod naqra ta' tagħmel da lup tal-qoċ inti huwa proċess twil. U jekk insibuh marinat lest ikun ġab it-toma. Mela tfajna l-arrabjata, tfajna l-qoċ. Sewa. Issa ħanamlu daqsxejn. Mela, xie uqos dawn il-pancakes għax irridu morru għal-riklam, mux jek. Mela, xie, ħana qadhom, ħana rikom kif ħata naqdu wahda minnom, u mbagħad nistgħu nkomplu. Mela, li ħana għamel u ħana melek, mela. Wahda minnom. Hemmhekk. Ħad itfa' taħlita. Mela, ħana nitfa' taħlita. Mela, fakru li għandna 200 gramma gambli. Għandek 100 gramma qlub tal-qoċ. Il-150 ml salza tat-tadam arrabjata. Ftit mertux, frisk, il-ginger tfajtu. Iva, ftit ginger. 10 tal-ummija maħkuka. Tajjeb, l-lows inkaljat. Għal-wara da. Għal-wara, all right. Jekk tridu jtidu. Għal-ek jisek għed tamel. Jisek namel ravju naqra kbira, tiġi jisek appell. Issa, timlew ix ħafna xtin qasam. Għal-ek jek jedin naraw l-ingredienti, dem nfakkarkom, illi daw kolla li ma jkunux kitbu l-ingredienti għax ma laħqux. Aktar tard ikunu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook u dejjem ngħid ukoll li jekk forsi hemm xi anzjani jew kellha persuni oħra illi Facebook m'għandhomx. Illi Facebook m'għandhomx dejjem jistgħu jibgħatulna self-addressed envelope hawnhekk il-wan espresso żona industrijali il-Marsa. Issa ħanġib daqsxejn pinsel tasab. Issa li ħanagħmlu biex jieħdulna naqra kulur. Naqra żejt taż-żebbuġa. Żejt taż-żebbuġa dak, all right. Kem nitalmu minn għand Vanessa, għarax naqra idejat. Mela, dik wahda. Dan għalija li jena assolutament dizastru fil-kċina, da s-sib t-ixtri għomek. Dak s-sib t-ixtri għomek ġo pakketti, ġo minn dikun ġo pakketti taċa, ġo supermarket. Għalija, taħlita nafna minna. Eħel. Le, għale, imma kiku tejt li għamel dawn ejt la kwi, għankorru. Le, le, tista tamilu ma proċess. Dile, dawk s-sib t-ixtri għomek. T-ixtri għom l-esti daw kiku. Taħlita, u taħlita, u taħlita tamel li tritu, ġifiri, da dejjem. Issa se tamel ħtitfaxħom il-fon? Issa ħan itfaxħom il-fon. Upsi, dejzi. U kem settijom fil-fon? Sa kem jidu naqra kulur, tarra li ħadu daqxej kulur, minn fuq għaxdaw ma tanġi tumu biex jisiru. Issa naqra il-ma mad-dawra. Ok. Ndu naqrik. Mela, ħbib, ħammorru. Vanessa, nissa mura reklamina. Iva, iva, sa' komplu. Naqra il-ma, iva. Mela ħbib, ħamorru għal l-ewwel ftit reklami u xek Peter. Mbagħad wara se nagħmlu. Ma bad niġu lura. Mhux se tilqulli. Mela, ħammorru għal ftit minuti ta' riklami
Xinuwa? Fuq it-temp, vera ġurnata sabiħa l-lum. Mnalla ġurnata sabiħa, xrid nitlana għawġa xnejlek id-dritt, l-lum xan nitla niltaqna għana mal-awċin. U għallura ġurnata sabiħa tifu pjaċir tamel it-traġitt bej Malta u għawġa il-fligu. Għara xie ġmil, dik hija xandira diretta. Memħatjom dal-għodu, memħatjom. Dik hija xandira diretta grazzi għal Skyline Webcams. Mela ħbieb, ħammorru nfakrukom fil-numru tal-SMS, għax għadna laqqas fakkarnikom illum u nafilli jkun hemm ħafna li ta' kuljum ukoll jiktbunna messaġġ 5061501 3 u ftit riklam. Importanti li dejjem tgħinu lil dawk kollha li jgħinuna fil-programm tagħna Espresso. Dawn huma persuni, kumpaniji, individwi importanti ħafna ħbieb. Difri biex naslu fid-djar tagħkom ta' kuljum. Aħna ngħidu grazzi lil dawn u intom ngħidu grazzi lilhom ftit riklami. Ba t-SMS bismek u kull jom waqfu 5061501 3 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' terba' saq u king size. Dwar sila li 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 5061501 3 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Għati dera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbigħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, kien kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saq u pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela xempel issa lil CBR Limited ta' ħalluqa fuq 21 66 13 17 għal aktar dettalji. TCTC Talimi l-Esperti, korsi tal-ICDL, ICDL Advanced, Computerized Accounts u korsi ta' tfal ta' Robotics sajf li ġej. Testijiet tal-ICDL kuljum u opportunitajiet ta' talim individwali ġewwa Naxxar, Raħal Ġdid u Għawdex. TCTC hija skola kreditata mill-NCFAC u istituzzjonijiet internazzjonali bħal ICDL u CTN Guilds. TCTC, garanzija ta' suċċess għalik. Ant Kalluż Garden Center issibu pjanti, siġar, pots isin differenti, għawar u ħafna pjanti staġjonali. Kalluż Garden Center ta' Triq Limqabba Siġġieri. Miftuħin kuljum il-ġurnata kollha, inkluż ħdud u festi. Jekk għandek xi sofan, tapit, purtieri jew saqqu li waslu għal tindifa tajba u qed issiba diffiċli biex tnaddafhom waħdek, tikkonfondi xejn. Sejjaħ lil Lawrence of Hostery u jsolvilek kull problema fil-mod kif tnaddaf u teħles mid-dust mites kollha. Hawnhekk qed naraw eżempji differenti ta' kif ikunu l-oġġetti qabel u wara li jitnadfu minn Lawrence of Hostery. Tużax deterġenti u metodu minn jeddek, ħalli f'idejn Lawrence of Hostery, garanzija assoluta tax-xogħol. Ċempillu issa fuq 9925 5511. The Resin and Membrane Center, when quality matters. Kreditu b'xejn ma' Rettax Phone. Kull min jaqleb Rettax Phone jingħata 10 euro fi kreditu. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn bidden in-numru. Iżomm li għandek, imma tibda tuża l-linja tagħna. Aktar dettalji meta tiġu żżuruna fuq wieħed minn ħwienet ta' Rettax Phone. Keep in touch with Rettax Phone. Terminu kundizzjonijiet japplikaw. U issa jieni nisdi x'għandna preparat għalikom għall-programm illum għar-Roma Kitchen ma' atleta Kajsan Sajru. Jiena ħa nagħmel pulpetti tal-fasola bil-biskuli tal-bżar aħmar u għandi wkoll il-lawrat bil-kalamari. Ħobbu l-fenek nil. Mela jien għandi plat bil-fenek, amma misjur fil-jogurt u l-kari. U mbagħad għandi deserta.
Spanċ, krema u frawli friska. Proset jien illum għandi is-salmun miksi bil-pasta ta' miqaddit kif ukoll il-crust u għandi ukoll il-karamelli, il-traditional brittle, hawnhekk biċ-ċokolata skura, karawett, il-kaxunas u mielaħ ukoll vudi għandna naqra dik il-ħlewwa mal-melk. Dan kollu għalikom fil-programm Aroma Kitchen illum. Nitħlu l-ura fid-dar ta' Espresso, grazzi CBR Limited, grazzi The Resonant Membrane Center, grazzi Lawrence of Holsteri, grazzi l-Conimex, qed insemmi ftit mill-daw kollha li jgħinuna biex nwasslu il-programm tagħna minn ħin għal l-ieħor taraw diversi riklami. Il-riklami mhumiex pawża mill-programm, imma huma sezzjoni importanti ħafna bħal huma l-kompetizzjonijiet, bħal hija sezzjoni tal-kċina, bħal huma sezzjoni tal-mistidna fejn aħna nitgħallmu minn għandhom. Importanti li dejjem issegu dan il-programm b'attenzjoni ħalli nitgħallmu xi ħaġa flimkien u dejjem ikun hemm anke fir-riklami offerti għalikom it-telespettaturi. Ifakarkom dejjem li il-programm tagħna Espresso ikun ukoll on demand fuq one.com.mt. Ġifieri anke fejn jidħlu l-riċetti ħafna telespettaturi jgħidu wejn tlift parti minnha nsejt kif se nagħmilha issa jew tlift din il-biċċa. Idħlu one.com.mt u hemmhekk tistgħu ssegwu l-programm on demand tal-programmi kollha li aħna jkollna. Ovvjament fuq one.com.mt jkun hemm l-aħħar aħbarijiet grazzi għat-taqsima ta' One News, tistgħu tmorru hemmhekk tikklikjaw on demand tafsu il-programm Espresso u hemmhekk imbagħad jitilgħulkom id-diversi programmi illi aħna nkunu għamilna. L-programm tagħna jixxandar ta' kuljum ta' ftit tal-ħin u jitilgħulkom id-dati u tażlu d-data li tixtiequ intom. Ħammorna naqra fuq Facebook qabel il-qamel il-Joseph Zara mill-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma. Fuq Facebook hemm ritratt jiena u l-ħabiba tagħna Vanessa fil-kċina ta' Espresso u deħlin diversi kummenti dalgħodu jekk inkomplu niżlu l-isfel qegħdin naraw diversi kummenti li propri deħlin. Inna jistgħu 22 minuta fil-kumpanija ta' xulxin minn hawn u ftit tal-ħin ieħor naqraw il-kummenti li qegħdin tibatulna intom it-telespettaturi. Però nil-qamel il-Joseph Zara, bonġu Joseph. Grazzi li tinsab maħna, Joseph Zara wa persona li jiet hawnhekk grazzi għall-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma. Spiega li naqra din l-Aġenzija għaliex ħafna drabi meta nisimgħu Enerġija u l-Ilma mmorru fil-kontijiet tad-dawl u l-Ilma. Min tix rappreżentant tal-kumpanija li tibgħat il-kontijiet tad-dawl u l-Ilma? Assolutament m'għandix taqsam. X'inhi din l-Aġenzija? Din hija parti mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru fejn jissettjaw policies f'dak li għandu x'jaqsam ma' enerġija u ilma tal-pajjiż. Aħna s-section tagħna qegħdin naħdmu fuq dal-proġett li mmorru fid-djar tan-nies ngħinuhom edukattiv li ngħinuhom jaraw kif jistgħu jnaqsu mill-konsum tal-ilma u l-enerġija jekk ikun hemm xi ħala jew xi affarijiet li aħna ninnotaw li għandhom bżonn jindirizzaw. Jista' jkun li jkunu żejda, jista' jkun li jkunu mhux qed jaħdmu sewwa, jista' jkun li kollhom bżonn pereżempju ta' għajnuna bniedem ħajbda xi appliances dak li jkun ittieħ xi pariri kif għandu jidentifika x'aħjar jixtri. Case in point, case in point pereżempju washing machine, meta tħares dej l-energy label tagħha. Inti għandek kemm tikkonsma ilma u kemm tikkonsma dawl. Issa tajli daw f'sena kif tkun taf mela jiena naħseb u jeġdas. Aha, dawk huma labels ta' l-Unjoni Ewropea li huma settjati ċertu formuli kif jinħadmu u pereżempju washing machine dak jkun hemm li f'sena inti użajta għal 220 ħasla, tam bil-drajer għal 160 ħasla. Ġi dawk huma u inti tkun tista' tajt ara di ħadd tiswini daqshekk u tiegħi qed tiswini ferm iżjed pereżempju. Jiġifieri it-telespettaturi li qed isegwuna bħalissa jkun hemm maġġor parti ta' nisa li jkunu qegħdin jagħmlu l-faċendi tagħhom. Ikon narġil ta' u koll jisegħuna, ġifiri. Għalli ma' nkunu s-sessisti, ġifiri, ikun hemm ħafna il-ġilla jisegħuna u koll. Imma, innis li jisegħuna bħalissa. U forsi,
mhuwiex kapaċi daqshekk jikkontrollaw il-mod ta' kif forsi wieħed jista' irabbilha għal fil-kontijiet tiegħu. Faċli pereżempju naf jekk inti hom, jekk inti missier, jekk inti raġel, mara tal-familja, l-itfal pereżempju jgħidhom isma' użajt il-kamra tal-banju wara li toħroġ it-tfi. Ismu użajt l-air-condition jekk qomt mis-sodda wara li l-raqda t-tfih. Dawk huma affarijiet ngħidhom jiena normalissimi. Imma intom x'inhu x-xogħol tagħkom, jiġifieri it-telespettaturi li qegħdin jarawna bħalissa jistgħu iċemplu u jagħmlu appuntament magħkom u intom tmorru d-dar jew hija xi ħaġa li taħdem over the telefon jew inkellab xi leaflets, kif taħdem? Aħna nirċievu telefonata m'anti n-nies fuq in-numru tal-uffiċċju tagħna. Naddulhom niftehmu magħhom b'appuntament, immorru mit-tnej sal-ħadd. Mit-tnej sal-ħadd. Dan huwa bl-aħlas. Għax huwa servizz ta' gvern. U idealment juruna daqsxejn kont għad-dawl. Ħan kunu nafu fejn huma fil-konsum. Okej. Minn hemm nkunu nistgħu nirraġunaw jekk humiex qegħdin jużaw xi daqsxejn iżjed jew humiex qegħdin tajjeb jew għandhom xi ħafna użu żejjed. Ma meta tmorru fid-djar tan-nies. Jina fid-duru mal-appliances, id-duru mal-affarijiet kollha li jaħlu d-dawlu lil-ma. Kif nagħmlu il-visit. Le, għax li rid ngħidlek huwa dak li qed jarana bħalissa. Jgħidlek dawk ħajżu d-dar u jgħodu jissendikaw li għandu ma għandix. Jiġifieri ħalli nkunu konċiżi fuq il-ħidma li tagħmlu intom. Le, aħna nintgħu npoġġu bil-qiegħda. Bħalmatlek jekk ikonna l-kontijiet tad-dawl ta' dik il-household. Ikun ta' jnuna kbira, għax minnem. Gwida, eżat. Minnem tittara, xem mux memx. U nibdew nitkelmu, għanna kwestjonarju, nimlewx, da' itina dawra tajba maddar, ġifiri, da' kwestjonarju, minna man għodu nduru maddar. Nibdew mill-envelope, ġifiri, jekk kif inni mibnija, d-dar, t-twiq, il-bibin. Nitkelmu da' xej, jekk għandek affarijiet li tużom biex ta' għamil dellijiet, allura daw jajnuk biex inti ma toqgħodx issaħ tkessaħ id-dar iżjed allura jiswik il-flus. Jekk inti għandek pereżempju ħasira fuq barra, il-xemx ma daħlix daqshekk ġew, allura inti m'għandek bżonn issaħ tkessaħ dik il-kamra. Naħdu idea. Mill-konti tibda qisu idealment. U minn hemm nidentifikaw x'jista' jkun hemm. Fejn iridu jċemplu n-nies? N-nies. Jekk pereżempju bħalissa f'moħħi għandi naf anzjani li forsi jiġi l-kont tad-dawl l-ilma, jgħidlek ara, ġini 80 euro l-kont tad-dawl, ħallas, laqas kun taf xed tikkonsma. Jiġifieri. Aw min jgħidlek pereżempju ġini kont tad-dawl qoli, qed inħallas ħafna dawl. X'int mur għandu tirrealizza li dil-familja għandha l-ilma li mhux id-dawl. U mbagħad tittekilja jena jgħidu dal-kas li qed tittekilja x'hemm fl-ilma. U ssib affarijiet li huma qed jiġġeneraw dak il-konsum ogħla. Kultant nieħdu l-affarijiet for granted. For granted. U dak li forsi jinna huwa norma, xi kultant irrealizza li b'nu ċertu għal tista' tifranka l-flus ukoll. Fil-lifestyle. Fil-lifestyle. Jekk affarijiet sempliċi, jekk inti qed tieħu xawer u bej li tissapna u li titlaħlaħ. L-ilmanizel. L-ilmanizel. Bajt ma laqċej, daka qed tikkonsma iżjed ilma milli huwa desirable, huwa bżonn jus. L-istess intu taħseb snin. Snienek, darba rajta din. Sakemm tagħmel is-sol li għandek tagħmel f'ħalqek tħalli l-ilmanizel, kollu ħela ta' ilma. Forsi għandek flashing il-likja li diħa tinstema goffa. Però intqajna magħha. Jekk ikollok flashing il-likja ma tagħtix każu, dak jaf jiswik 1000 euro f'sena. Ikun jil-likja bil-gof sewwa. Għalik id-nejt, xi kultant affarijiet li ma tagħtix każ. Mort għand persuna pereżempju għalli mingħajr ma nsemmi minnu, għalli dar kontijiet għolin tiegħi għatlu għatlu Marelli għandek l-ilma vera għoli. Għatlu ġili tajt daqxej kas il-flashing suħe, għalli għandi wieħed jagħmel daqxej, għalli ma mhux. U mbagħad irrealizzajna li dar il-flashing kien xi jeħel jagħmilha battal kull ma jkun hemm. Pereżempju hawn familji li ma jagħtux kas pereżempju naf il-units kemm jaħlu f'kull ġurnata. Aha. Allura ma jkunux jissaw forsi bilanċjaw jew jikkontrollaw
li inti tgħid tara jiena average pereżempju nagħmel 10 units per day pereżempju. Tifhem? Importanti li bniedem jara x'konsumandu. U faċli ħafna mill-kontijiet tal-elettriku u l-ilma li inti tara jekk intix qed titlef l-eco reduction. Nies li jitilfu l-eco reduction. Il-kont jiġi. Ikunu qed jitilfu 25% fuq bracket minnhom, 15% fuq bracket ieħor, ġifieri kont hemmhekk qed titlef ċertu discounts li ġieli jkunu faċli tista' toħodhom. Issa aħna ngħinuhom u nispjegawhom kif jistgħu jidentifikaw x'qed jikkawża l-użu eċċessiv. Jew inkella konsum eċċessiv ta' ilma. Din l-eco reduction li qed issemmi tkun perċentaġġ fuq l-ammont fil-kont tad-dawlu l-ilma. Ġifieri ħarsu naqra lejn il-kont tad-dawlu l-ilma. Għax hemm min assolutament ma jagħtix qasu. Ġifieri ara l-ammont, igerger jew ma jgergerx għax jgħid kemm ġini jew kemm ma ġinix oli, iħallas u ma jagħtix qas id-dettalji li jkun hemm fuq il-kont tad-dawl. Pereżempju din l-eco reduction hija Hija parti sostanzjali kif tifranka kif tifranka. Issa dak li jkun qed jgħidlek majna kif nista' nagħmel biex inbaxxi. Għax ma tilħax ċertu ammont u x'vera. Aħna nispjegawlhom fid-dettall meta nkunu għandhom. Jiena nista' ngħidhomlok issa offhand il-figuri, m'għandix noqgħod nimlilek rasek u ras it-telespettaturi bin-numri, però f'kull household għandna 1750 unit. Kull persuna, kull sena, li aħna nistgħu nieħdu 25% discount fuq l-ewwel 1000 u 15% discount fuq 750. Ripeti, 1750. Unit fis-sena fuq kull persuna. F'każ ta' persuna waħedha għandek 2000 unit. Jekk taqbiżhom? Jekk taqbiżhom titlifhom. Għax hi qiegħda hemm biex inti tbaxxi ma tħammitx għalhekk eco reduction biex ma tħammitx. Biex inti kemm jista' jkun iżżomm ma dik il-kappa ta' 1750 unit. Jiġifieri ma' kull kont li tirċievi tiċċekkja biss il-1750 unit. Le, tiċċekkja għandek x'eco reduction imniżla xi tinħadem prorata fuq kull kont. Jekk inti ngħatajt. Fuq kull kont. Eħe. Jekk inti ngħatajt eco reduction ifisser li inti m'intx taqbiżhom. Issa fuq in-naħa tal-ilma. Jiġifieri jekk tagħmel 1751 biss tub unit, mhux se jkollok eco reduction. Ejva, jista jkun, imma. Mux ħajkollok eco reduction, imma one jgħadaq xej close. Imma ġibri. Nistaw nindirizzaw għal-problema. Innaħa tal-ilma. One jgħadaq radak, ta' jgħadaq bistom 5 u vera, ma kellix eco reduction darba minnu, ġibri f'kont partikolari. U vera ta' fetwa. Ġibri għednejda minn esperienza personali. U jista jkun li dik. Ta' fetwa ħafna. Dik innaqra meta tkun naqra hekk dik vera faċli titekilja. Per eżempju, jaf ikunu naqra stand-by loads. Li inti per eżempju, all right, fejt il-television mir-remote biss. U affarijiet oħrajn li inti tħalli mhix hawnlin bla bżonn, pereżempju mobile charger. Lajt il-mobile minn ma' charger u charger ħalejtu plaggjat mhix hawn. Il-charger huwa reżistenza u qed jużalek l-elettriku. Għall-lavorja qed plaggjat. Idealment itfih mill-plakka. Affarijiet. Dawn huma dawn it-tips li tagħtu intom? Ej viva. Naħseb għandi bżonn inġibkom ħabib tiegħi jien. Mela le bil-qalb kollha. Tat-televiżjoni jiena nitfih mir-remote u bil-qalb kollha. Ma nitfihx mill-plakka. Tat-charger l-istess dara li ċarġa l-mobile naqilgħu u charger tibqa' dejja hemmhekk. Jiġifieri ara naqra dawn l-affarijiet. Mbagħad ikun hemm pereżempju affarijiet ta' lifestyle bħalma tkellimna kif tinħasel, kif taħseb snienek. Imma jkun hemm affarijiet pereżempju mort ġa household fej xi ħadd mill-household kien qed isaħħan il-kamra tal-banju billi jiftaħ il-water heat il-misħun niżel jistimja l-kamra. Mbagħad hemmhekk sa jkollok kemm ilma għoli u kemm dawl għoli, ara kemm ikun għali iżjed jekk trid isaħħan il-kamra tuża electric fan heater pereżempju li jkun instantanju li jisaħħan lek il-kamra fi ftit ħin.
Tassu nisolbok Joseph, it-tina n-numru tat-telefon. Mela, le? Fejn it-telespettaturi jistgħu jċemplu għall-appuntament. Tajjeb, hemmhekk ħatabdu mal-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma fi ħdan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru, dan huwa servizz kompletament b'xejn, eżist telespettaturi tagħna fejn intom tistgħu ċemplu, tagħmlu appuntament, jiġu f'ħin komdu għalikom. Ma naħsibx li jieħu iktar minn sija kemm. X'għalek naqra inqas minn sija. Tina naqra n-numru fejn jistgħu ċemplu. In-numru huwa 2-2-2-9-2-5-9-3 Jawin kella 2-5-7-5 Mela, s-sena naqra 2-2-2-9-2-5-9-3 2-2-2-9-2-5-9-3 U għandek jħor jittinna xek? L-axħar 2-2-7-5 Jidhivi 2-2-2-9-2-5-7-5 2-2-2-9-2-5-7-5 Tissaw ċemplu emmek, jek malħaqtux dawn il-numri, tissaw tibatunna messaċ, jow nkalla tibatunna fuq Facebook, naddu għomkom aħna bil-qalb kolla. Emmek ser tabdu mal-Aġenzija tal-Ilma u l-Enerġija, mbagħad jibatulkom rappreżentant min-naħa tagħhom xek. Tajjeb ngħidu li meta ma nkunux fl-uffiċċju jkun hemm l-answering machine, aħna noħorġu barra fuq visit su hekk mhux il-ħin kollu. Ħalli se jetgħu inti. U x'aktar kollegi l-oħra qegħdin iduru d-djar. Il-kollegi l-oħra llum qegħdin l-off tagħhom, aħna qegħdin tlieta tekniċi li nagħmlu da xogħol. Ġifieri. Mela 2-2-2-9-2-5-9-3 jew inkella l-aħħar żewġ numrin qalbu għal 7-5. Ċemplu hemmhekk, ħalli tagħmlu l-appuntament għax tiskanta b'naqra pariri min-naħa tagħhom. Jiena żewġ pariri kull matani taċ-charger u tat-television. Diġà ġifri tal-laptop. Tkun tista' ġifri dak li jkun ipoġġi bil-qiegħda u jitkellem u taraw kif tistgħu tifranka u anke mill-kontat dawlu l-ilma u servizz wara kollox huwa b'xejn ukoll. U wara l-ħinijiet tal-uffiċċju mmorru wkoll fid-djar tan-nies. Anke l-ħadd itli. Anke ħadd u anke wara sas-seba ta' flaxija nkun għandna. Grazzi ħafna. Grazzi Joseph Zara tal-informazzjoni li għaddejtinna illum waqt il-programm tagħna Espresso. Sa dan it-tant ħammorru għal messaġġ promozzjonali ser immur niltaqa' Marita u Konimex għalhekk importanti ħafna li segwu dan il-messaġġ promozzjonali u mbagħad naraw propju l-kollega ħabiba tagħna Vanessa li tinsab fil-kċina għaddejja x'hekk għaddejja Vanessa jekk forsi nistgħu naraw x'inhu jiġri fil-kċina ser immur niltaqa' ma' Vanessa minn hawn u ftit sal-ħin ieħor hekk hu għadek għaddejja fuq il-pancakes Vanessa. Le le dawk. Dawk għaddejjin fil-forn. Dak fil-forn għandi minnhom ġalesti għax. All right. Ġewna jiġu naqra kbar allura waħda qisu għal kull porzjon. Kif niġi ħdejk ser nagħmlu t-tġieġa? Iveħe. Mela ħammru għal ftit riklami, messaġġ promozzjonali flimkien Marita u l-Konimex imbagħad naraw x'qed jiġri fil-kċina. Ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' terba' saq u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, the bedding collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem, ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali grazzi għal Konimex u Rita. Thank you. Merba li għolnet, imbaħja nibdu għasanna prezzijiet eccezzjonali. Kulħadd jgħid li wejn, grazzi li ġibinna Rita xi ġibinna prezzijiet ta' vera. Nibdew? Mela. Nibdew minn dan? Nibdew minn dan. Nibdew minn dan. Ħan nibdew minn dan. Xillum ġibt affarijiet ta' detergents. All right. Il-maġġor parti tagħhom sewwa u dak huwa dex. Ħafna nies jużaw, inkluża jien, huwa tajjeb ħafna. Huwa l-oriġinali dejjem 1495. Isimgħu il-prezzijiet 1495. Aktar, aktar. Mela, aktar detergents. Mela nibdew bil-Lenor. Bil-Lenor. Mela wieħed, tnejn, tlieta, żon. Erba. Erba, erba hekk. Għax astemmen. Isimgħu il-prezz. 895. Mela erba Lenor 895. Aktar prezzijiet, aktar prezzijiet ta' vera. Nieħdu l-Malizzja? Neħdu l-Malizzja. Issa. Għandek 2 għal-prezz ta' 4 euros. 2 4 euros. U kontenitur kbir. U kontenitur kbir. Importanti, it-morru dejjem. Kif konna għatnamlu tal-ħassan. Konimex. It-morru dejjem Konimex. Isimaw il-prezzijiet tal-vernel. Wieħed. 2 3 4 5. Isimaw il-prezz. 10 euro. 10 euro. 5 10 euro.
10 euro biex aktar u aktar prezzijiet tajbin. Issa, għandna daw, għandna erba. Għandna dak it-tnejn, u koll għandek il-fabuloso. Erba. Senna, x-senna, x-erba, zom naqra. Għawz. Ħamsa. Għawz, senna, x-insejtu. Mela, għandek wieħed, tnejn, tlieta. Erba, ħanni, laqqas għabadon fidek. Ħamsa. 895. Fil-fabuloso, ħamsa, 895. Għarred nil-om, għazzalin erbu. Prezzijiet ta' vero, fakrukom il-Konimex jiftħu anka l-ħat fil-ħodu. Eżatt. Ta' jessa s-sieta għan ufsenar, dawn. Mela, tnejn, 2 euros. Mela, tnejn, 2 euros. Tnejn, 2 euros. Dan huwa shower gel, bubble bath. Tattilu d-ditta. Sorry. Tnejn, 2 euros. Morru iġru għant il-Konimex, prezzijiet ta' vera, għara dan. Mela. Biex ninħaslu, jkollok familja kbira titifranka għal-flus. U kbira. Tiġi għanna u titifranka għal-flus. 250. 250. 250 bis. Aktar, aktar. Dawn. Il-ċif 150. Mela, il-ċif 150. Il-ċif 150. Issa, dawn, għandek t-nejn. Ovvijament, uħed bil-pompa biex inti tibdilhom. 385. 385, għandek t-nejn. Għandek dik il-kaxa tal-Dixan, emmek dik fija erba, għazom dik jina xqila. Dixan liquido, il-klassiko, importanti. Għandek erba. U l-originali, 1495. 1495 bis. Mela, l-izvelto, biex naħslu l-platti. L-izvelto. Għanna l-izvelto, għandek t-nejn, għal-prezz ta' 250. 250, issa minn daw biex naħslu l-platti u kol, għandek tlieta, wieħed, t-nejn, tlieta. Tajjeb, il-prezz huwa biss ta' 5 euro. 5 euro biss, tlieta. Attaraw il-kontenitur kemmu kbir. U mbagħad għandna id-Dixan hawnhekk. Mbagħad għandna Dixan. Għandek tnejn il-prezz tagħhom huwa ta' 250. Tnejn Dixan. 250. Issa dawn il-wipes li ħafna jieħdu pjaċir iġorruhom magħhom u ma bżonn jużu wkoll. Tlieta, kollox. Issa ma' il-prezz. L-anzjani. Tlieta. Tlieta 3 euros. U l-offerta tal-ħin illi kulħadd isaqsini fuq jgħidu li ma dawk il-prezzijiet ta' vera wien jew tiffintax ta' vera. Nitkellmu fuq Barilla. Barilla. Barilla importanti. Tista' tażel li ma trid inti. Toħodhom kif trid, hemm varjetà, mhumiex m'hemmx daw biss. Jiġifieri tista' tieħu erba minn daw, tista' tieħu wieħed kollha differenti. Basta erba. Basta erba. Il-prezz huwa biss ta' 2 euro. Żewġ euro biss importanti ħafna illi tmorru tagħmlu x-xirja tagħkom għand Konimex li jinsabu triq il-Pitkali ħattart. Tiftħu anke dak il-nofsan il-ħatt fil-ħodu, vera. Mit-tminja sassija. Mit-tminja sassija. Tistaw il-ħattu kollek intom. Iva, għalix ħafna jkunu mħabtin matul il-ġima. U forsi bħalissa jkunu din jaraw dan il-messaġġ promozjonali ħafna nisa ta' d-dar. Jgħidu għara, nara il-ħatt immur marraġel u koll. Tajjeb, ħataraw kif illum il-ġurnata prezzijiet tajbin rant il-Konimex ħalli tifranka u l-flus. Grazzi, Konimex. Mela, nitħlu l-ura fil-programm Espresso, grazzi lil-Konimex, warajja, kome tintaraw il-Vanessa, għaddeja bil-ħidma tagħha fil-kċina, pero qabel immorru niltaqgħu ma' Vanessa u naraw hemm it-tiġiġa li qed tagħmel issa bħala main course, il-pancakes mort intihom titwila jiena u tiġa għandha uħud minnhom lesti, issa taħdem fuq it-tiġiġa u tinsox illum ser nagħmlu dak il-cake ta' ċitru u polenta se nidħol ħdejja fil-kċina minn hawn ftit tal-ħin ieħor għaliex inqat magħna Alan. Bonġu Alan. Bonġu, bonġu mili. Nilqek magħna fil-programm tagħna Espresso l-konsulent tax-xahar u l-qurrija u bħal ma nagħmlu kull nhar ta' ħamis f'dawn il-ħinijiet jiena niftaħ il-linji tagħna fuq 2 1 2 2 7 9 1 5 jew inkella 6 biex jekkemm min jixtieq jistaqsi xi mistoqsija partikolari dejjem tistgħu tistaqsu lil Alan. Tistgħu tibqgħu anonimi għax ikun hemm min forsi jiddejja jikxef l-identità tiegħu minħabba l-kundizzjoni inkella s-sitwazzjoni tax-xahar tiegħu u allura tistgħu ċemplu u tibqgħu anonimi wkoll. Dalgħodu ftakar naqra fik jiena għax inti dejjem titkellem fuq it-temp u l-kundizzjoni tax-xahar u affarijiet minn dawn u llum ġurnata sabiħa. Il-temp issa jibda jaqleb, jiġifieri għal-menu. Alla ħares li. U ġvera. U naf li dejjem titkellem fuq il-kundizzjoni tat-temp u kif jaffettwaw xarna wkoll Alan. Eżatt, qabel ma mmur għall-kundizzjoni tat-temp li ħanaddi għaliha wkoll, xtaqt nagħmel reminder għaliex il-ġimgħa l-oħra ċevejt anke xi messaġġi u kellna anke xi questions. Forsi qataw minn mhux qed jifhem eżattament xi pruvajna jgħidu l-ġimgħa l-oħra. Għal minn ma kienx forsi qed jarana l-ġimgħa l-oħra, l-ġimgħa l-oħra tkellimna wejn. Fuq fejn jiena qatt li inti tista' tittoppja x-xahar tiegħek. Issa meta qed ngħidu tittoppja ma jfissirx li qed tittoppja bix-xahar tiegħek stess,
imma automatikament la inti ħatamel topping ta' xi ħaġa, ħadd it-toppja b'xi ħaġa li fil-kastana mhux ix-xahar tiegħek. Huwa xahar uman ukoll, huwa xahar 100% human hair, però ikun xahar li dan ikun hija tapposta biex inti tkun tista' iżżid max-xahar tiegħek. Din hija xi ħaġa li ħanajdu hekk qed tintalab ħafna, għaliex hemm ħafna nies hemm barra li jgħidulek ismajna xahar li m'għadux li kien. Jiena vera li t-toppu, jiena vera il-frenza, vera żvujtjatli. Jiena vera xari minn fuq madux kif kien. Nistħi meta niġi x'imkien taħt id-dawl. Jien ġo restorant jekk imun nikol noqgħod fil-ġemp, ma noqgħodx fin-nofs minħabba d-dawl tal-linfa. U dawn il-ħafna iktar kundizzjonijiet. Però llum il-ġurnata grazzi għas-sistemi ġodda, teżisti sistema li tissejjaħ cold hair. Għalfejn tissejjaħ cold hair, għaliex din la fija sħana waqqas fija ċertu kesħa sostanzjali, ġifieri room temperature. Is-sistema ta' kif daw jiġu applikati sew, jiġu imputjati xar iktar u tista' tiffolla l-frenza, tista' iżżid in-nieqes ta' fuq li għandek, dejjem tigganċja ma' dak li għandek. U ma tipo ta' extensions, ħalli nipprovhom fihem iktar, però mingħajr bond. Mingħajr bond. Il-bond hija dik tisfel dik il-plastik li aħna mdorrin biha. Illi dik tinħass hemm feeling, eċetera. Allura dawn huma tip ta' extensions li huma mingħajr dik il-plastik. U meta inti tara illi wieħed tista' illi tmur fid-dera viżibbli ta' fuq tiegħu u tista' timlijulu, naħseb illi hija xi ħaġa illi ħadd ikkuntenta ħafna nies. Xorta jrid jużaw support lotions minn kun qed jagħmel dawn it-tip ta' cosmetic replacements. Xorta qed juża prodotti biex ix-xahar iżommu b'saħħtu, xorta qed jagħżel ix-xampu biex ix-xahar iżommu iktar healthy, però illum huwa s-soluzzjoni biex millum għall-għada inti tidher tajjeb. U n-nies dak li jfittxu għajn, n-nies jgħidulek isma' jiena qtajt qalbi, jiena x'bajt nagħmel prodotti, jiena iddejjaqt nagħmel affarijiet u x'bajt nhom fuq flus u ma tieħdem xejn fuqi. Jista' jkun illi tkun il-verità, jista' jkun illi il-ġisem tiegħek ma jkunx qed jaċċetta il-prodott. Jiġifieri jista' jkun illi inti jiġifieri qed tinno, jista' jiġifieri hemm cases fejn il-ġisem ikun qed jirriġetta il-prodott lura. Qed tagħmel prodott u fuqek mhu qed jaħdem xejn. U tgħid isma' ma kif fuqi mhux qed jaħdem u ħadem anke fuq oħti, oħti għamlitu ħadem. Għaliex il-bniedem mhux kulħadd l-istess. Issa, meta tibda tara t-teqlib tal-arja bħalissa nibdew naraw ukoll li eżempju daqsxejn xranet sħan, jekk il-bambin irid issa jibda jinfetaħ l-ajru wkoll dawk il-ġranet sbieħ, eċetera, allura bniedem ikun irid joħroġ iktar. Meta ħajħroġ iktar, iktar għandu bżonn li jidher tajjeb. Għaliex fix-xitwa forsi għalik ismejna fix-xitwa nilbes bini u nilbes il-briret u nilbes il-kappell u dejjem bl-iskufja u dejjem bl-iskuża tal-bart u tapers nilbes l-iskufja għaliex għandi problema f'xari. Imsa li jibdew ġejjin dawn il-ġranet żbieħ kulħadd jieħu pjaċir jippetna xagħru u jagħmel hair style kif ikun jixtieq. Ma nistaqsik mis-suq sija, għal min għaddej minn perjodu ta' terapija minħabba naf xi marti jew xi ħaġa. Hemm xi mod ta' kif jien naf. Waqt li għaddej bit-terapija, ħammorhom għall-ewwel għall-kimoterapi. Li qed ngħidlek huwa jekk hemm xi mod kif forsi nuqqas ta' xahar taf li minħabba terapija. U anke ċertu tip ta' operazzjonijiet. Ġereżempju għandek persuna illi dan eżempju għamel operazzjoni tal-major operation. Għamel ċertu ġranet li kellu ftit żgħira d-dembax u hemmhekk kellu situazzjoni fejn ix-xara ħfiefet. Dak ukoll għandu jagħmel tip ta' trattamenti biex jarġa' jisaħħaħ xaru lura u jekk jara li tilef ammont sostanzjali ta' xar u ħajjex bi problema jew ma jixtieqx li jgħaddi din il-problema. Jista' jagħmel dawn jagħmel trattament u mbagħad dejjem jipplejsja. Tinsiex, illi dawn għandhom format illi dawn tista' tużhom anke b'mod temporanju. Għaliex dawn huma xi ħaġa illi mhumiex hemmhekk għal omrok tista' tbiddel, tista' taqla. Ħafna drabi dawn in-nies għalhom huma nies illi jbagħtu fis-skiet. Jiġifieri jbagħtu fis-skiet u jgħidulek isma' għaddejt minn passjoni. Għaliex għamilt hysterectomy, eżempju, u għamilt kważi erba' ġimgħat l-isptar intabab, għax kien hemm infezzjoni, kien hemmhekk u kien hemmhekk.
U wissa d-dajja minn sakrifiċi u jħarax wara li ħazzaħti minn hemm, arġajt id-dera tiegħi vera marret lura u marridx noħroġ. Jibda ċertu anka tip kważi insa jaħlu mart tad-depressjoni. Illi tittoqgħod attent ukoll, bniedem ma jaqalek. Ma jaqalek dak l-istat, in-nisa jbatu ħafna mid-dera wejn. L-irġiel jbatu wkoll illum il-ġurnata, però in-nisa dejjem iktar, in-nisa dejjem kienu hemm. Allura hemm x'tagħmel biex issib is-soluzzjoni. Alright, ġifieri dak li jkun hemm ma jridx jaqta' qalbu. Ċekultant, ċekultant. Hemm x'tagħmel u hemm ħafna affarijiet. Ecco, ecco. Mela ħanifdu telefonata, bonġu nsemmulek, 212-275, jon kella 6, hello. Hello. Għajdinna. Jordan Gabriel, please. Iva, għajdinna. Għajdinna. Għandi tifla, jirrabbija jiena. U xara, ħafna keli, ma nistax nsib soluzzjoni miegħu. Xara, ħafna keli. Ħafna nokli. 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 Bla bla bla, u jina nuża prodott. Issemminix il-prodott, sinjura. Le, nafna. Għajdinna, Jina nuża prodott. Nuża iktar donnu għajmula xara. Sinjura, ħanistaqsik, sinjura, ħanistaqsik mistoqsija. It-tifla hija tifla ta' ġilda skura? Le, mhux ta' ġilda skura. Ħafkast. Feri. Imma ġifri curly, ġifri dak il-nokli kbir jew nokli żgħir? Le, dak il-nokli kbir. Però hi qed għaddejja fuq treatment ta' pinnolin, sta nsemmihom lehem. Le. Semmihom lehem. Però. Il-ħabbetika ta' sandir, ta' din lejn ngħidlek biex ma semminix il- Però. Għetlek minħabba etika ta' xandir. Li, mela, li jista' jiġri jew ħabba l-effett tal-pilloli innokla qed tinfetaħ. F'dak il-każ ikun irid isir curl correction. Ġieli ġejt infiċċet il-ħanut jiena. Ħabba. Mela, sirjura, għejdina xin il-mistoqsija tiegħek, ħalli kif tikkontrolla. Għax qed nom fuq dawk il-ħafna flu. Naħseb aħjar iżomm lil jew. Mela, ħanejlek salam, Mela, ħanejlek salam, Sinjura, grazzi tal-intervent tiegħek, żomm il-linja. Ser ikellmuk min-naħa tad-direzzjoni, ħajtolbuk in-numru tat-telefon, aħna nadduh lill-Alan biex Alan imbagħad b'mod privat jagħmel kuntatt miegħek, però ser iwieġeb ukoll b'mod ġenerali dwar din is-sitwazzjoni. Ma qaltinniex li ta' tat-tifl imma. Eħe, jista' jkun. Ma nafx jekk tiffint waxi. Ma ifhimni. Jista' jkun wejn illi meta jkollok ċirkustanzi bħal dawn. Jista' jkun illi permezz ta' jista' jkun permezz tal-mediċina. Jista' jkun ukoll permezz tal-iżvilupp. Ekku għalhekk hemm jekk sejħel tifla, jista' jkun jilhom jadha sejħel tifel imma dwar għandi. Imma żviluppat. Ara qathom it-tletin. Jiġifieri dik hija s-sitwazzjoni. Jiġifieri jista' jkun tal-iżvilupp, jista' jkun għaliex forsi t-tifla mhijiex tal-mediċina. Imma forsi għaddejja minn ċertu kambjamenti, sinjura qalet li hija qed rabbi tifla. Mela sinja li kien hemm xi każijiet anke soċjali. Ġifieri wieħed ikun irid jara, wieħed ikun irid jidħol fid-dettall. Tiska jara kemm ix-xar jaffettwa meta tkun għaddejt jew minn xi inkwiet, jew minn xi tromb. Eħe, għaliex ix-xar. Meta ngħidu dik il-frażi jaqalek xarek bl-inkwiet. Ma ddejċ minna jintaħ. Imma tiskanta, meta tkun għaddejt minn xi trauma partikolari, jew minn xi situazzjoni diffiċli, kemm ix-xar jaffettwa? Ix-xar jaffettwa ħafna minna, ix-xar ħafna nies ma jifmux. Dinja l-iktar ħaġa. Ħafna nies ma jifmux ix-xar huwa kollu effett ta' hormones. Issa jekk inti għandek il-hormones tiegħek li għaddejjem minn teqliba, tinsix illi l-hormones marbutin ukoll għanna blood circulation illi għaddejja minn ġol qalb għal ġol moħħ. Iġifi skont il-hard beat tiegħek teġi x-xara tiegħek. Infatti meta aħna ngħidu alopecia, alopecia hija hard beat ħażina. U hard beat ħażina hija qata xokk aħna ngħidu illi aħna nkunu messaġġ ħażin li aħna nkunu rċevejna. Inti filli qegħdin hawn jiena u inti u fil-li
Il-kamera persin tana. Hawnhekk li jaqgħod demna sewa, waqqa' l-kamera b'żball. Tuqata. Aha naqata. Dik il-qata x-xokk tagħha ha ikun hemm ħard bit ħażina. Mhux biex inwaqqalek l-argument taċċaj imma naħseb aħna iktar il-kamera ta' tiqata li l-kamera persin aħna mill-jiena ġib dak l-argument. Fil-każ ta' kamera numru 2 għandna l-Toni, ġifieri naħseb. Jien ġib dak l-argument, qed naraħbit fuq mal-kamera, ħarajlek. Ġifieri f'dak il-każ naħseb iktar ta' tiqata. Pruvaj tanka nixbidlu l-attenzjoni li forsi jista' jaqleba. Dak tip ta' bniedem għal li jekk taqa' d-dinja jgħid tara. Eh, waqgħet. Mela waqgħet. Però jiena insellem lum inhaw għaliex huwa karattru. Len, ringrazzja l-kru tekniku tek. Isbanna telefonata l-axar wahda lissa, bonġun, semmulek. Hello, bonġun. Għajdinna. Grazzi li tazel l-espresso fil-ħodu, għajdinna, sinjuna. Biex nsaqsej naqra l-lar. Għala net jisimek, ta? Għandi ftit ċari u fuq qoddim, ftit ħafif. U xtrajt ta' ditta tajba, reconstructive shampoo u mask. Reconstructive shampoo? U mask? U mask. Le, ħazin. Le? Ħarri li kalfejn. Għalix reconstructive, inti għamil xi bliġa xarek, għamil xi ħafna zem. Le, tisba xare normali. Le, reconstructive, met inti għamilt reconstruction, et tamer reconstruction, għalix inti kellek it-tip ta' xara tijak, għaddit minn chemical over chemical process. Inti fil-kas tijak, trid, jew energizing, jew anti-hair loss, li l-anti-hair loss dejjem ikun marbut ma' energizing. Imma reconstruction huwa xampu apposta illi tużaħ meta inti tkun għamilt bleach, tkun għamilt ħafna zeba, tkun għamilt eżempju zeba u xi perm. Peress li nisba' xari bordieri normali. M'għandux jasam. Alla ħares kull min jisbok xaru, kulħadd kull min jisbok xaru normali bħalek jispiċċa reconstruction. Jiġifieri jispiċċa għax reconstruction ħanfemek b'sens komuni tax forsi. Ma niftehmu. Reconstruction ġifieri tużaħ, meta inti kważi kważi tkun ħraqt ċarek bil-kimika. Le, mhux hekk ċari. Ġifieri alla ħares kull min jiżbok. Ġifieri senjur qed tuża prodott ħażin? Eda. Għall-kundizzjoni tagħha. Jiena ħadd parir vor diri minant xi ħadd suppost li jifhem. Ifimni, ma nafx eżattament xi tkellimtu bejnietkom. U ma nitfalx fiha. Ara, sinjura. L-argument ikun. Allura taħseb nibqa' ma nużax iktar? Mela, sinjura, lo net qalan qed iwieġeb. Mod ġenerali. Mod ġenerali fuq it-telefona. Difri la qed jara l-kundizzjoni ta' xarek, la qed jara lilek bħala persuna, ħalli nagħmlu ċara. Marriċ marriċ iweġġak jew marriċ forsi niddisappuntak, però jista' jkun illi inti qed tgħid li għandek xarek healthy u minn rakkin professjonali biżejjed li nduna eżempju li biżeb għalih qed tagħmel xarek għamiltlu ħsara. Ġifieri, wieħed ikun irid. Għalhekk inti twiġġib hawnhekk mod ġenerali. Imma jista' jkun li inti nemmelli kważi kważi inti qed tgħid il-verità. Però il-verità qed ngħid. Il-verità fis-sens li għandek healthy health. Kif? Split end jew hekk xahar dejjem qatt ma nafx. Qatt ma kellek, jekk qatt ma kellek dawk l-affarijiet naħseb li qiegħda on the wrong way. Okej, mela. Ta' hi, okej. Thank you very much. Grazzi u l-ġurnata tajba. Ma tkunx tixtieq twieġeb. Dal-mod imma kultant. Nerġa' ngħid, inti hawnhekk m'intix tara l-persuna. Le, wejn għadek. U l-kassa. Dis-sistema li m'intilix. Għalhekk, jiġifieri inti hawnhekk qed twieġeb fuq mistoqsija. Sara ddieħla Peter. Fuq mistoqsija li qaltilna xi. Sara ddieħla tgħidli Peter. Sara ddieħla nibdew naraw in-nies id-dar ġifieri kif? Eħe. Ħażin, jiena tax kemm jgħiduli wejn. Jiġifieri min iċempel. Tista' ta'. Se per eżempju jekk iċemplna bl-Skype. Bl-Skype. Naraw. Jew bil-FaceTime jew hekk ġifier narawhom. Għana, nasponsali l-ekip. Il-goals, u għal ħabdan narawhom live. Ħabba ċepita t-tikber. Għata l-ekip biex nikonkludu għala. Ta' kedet ma jaddux għalik. Grazzi li kont maħna. Mela xe kondi xe kommenti konklusivi, għal nikonkludu għawnek. Jina, ma nkunx nishtiq li persuna bħal dik li nefqet il-flus naf li marret fidejn li zgur li minn tajomna ma tajomniġ b'intenzjoni ħażina. Però jista' jkun li maġewx miftehma. Però jina qiegħed hawnhekk biex iwassal dak li hu sew. Grazzi Alan, l-10 u nos neqsin minuta f'xandira diretta ħammorru għal ftit riklami ħbieb wara r-riklami nidħol fejn Vanessa ħa naraw x'inhi tagħmel fil-kċina xi ġej il-rwiet tiġiġa. Tiġiġa wara riklami. In it-tef kien hija Peter Beckin wara. Isbismek ukoll jom wok fuq 50 61 50 13 u fit-30 ta' Ġunju li ġej tista' tirbaħ saq u king size. Dorsi l-L0 2000 u żewġ imħadet għal
valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq 1. Għati dera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited ħalluqa intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbiegħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, king kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi-prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempel issa lil CBR Limited ta' ħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. The Resin and Membrane Center, when quality matters. Il-ħajja mhix perfetta, iżda xarek jista' jkun bil-prodotti tax-xar Cadus Professional. Afda sbuħija u s-saħħa ta' xarek bil-prodotti Cadus Professional għaliex xarek jistħoqlu l-aħjar. Staqsi lill-hairdresser tiegħek jew ċempel għal parir fuq 21-33-11-21. Jekk għandek xi sofan, tapit, purtieri jew saqqu li waslu għal tindifa tajba u qed issiba diffiċli biex tnaddafu waħdek, tikkonfondi xejn. Sejjaħ lill-Lawrence of Hostery u jsolvilek kull problema fil-mod kif tnaddaf u teħles mid-dust mites kollha. Hawnhekk qed naraw eżempji differenti ta' kif ikunu l-oġġetti qabel u wara li jitnadfu minn Lawrence of Hostery. Tużax detergenti u metodu minn jeddek, ħalli f'idejn Lawrence of Hostery. Garanzija assoluta tax-xogħol. Ċempillu issa fuq 99255511. Wasal il-moment biex nibdew nużaw id-doni tiegħek. Nħadmuhom b'mod tajjeb bħal inkunu nistgħu nilħqu l-missjoni tagħna. U min huwa xi ħadd li skont int Jenny għandha relazzjoni miegħu? Jiġifieri dak li kien hemm bejnietna ma jiswa xejn għalik. Kieku bqajt kif kont iva. F'dan l-istudju iktar nafdarilek mill żewġek. X'qed trid tgħid bija? Naħseb ma konniex xar biżejjed miegħek Leo. Però dak li jiġi fl-qda tagħna jibqa' bejnietna. Kemman dikru imqarbin. Kemman dikru imqarbin. Nidħlu lura f'espresso. Peter, il-leader tagħhom tal-imqarbezza. Il-perċimes. Mela, il-pancakes, nistgħu narawhom il-pancakes. Dina nħadlek l-ewża. Fejnu? Mhux biex inxewwex, imma dina nħadlek l-ewża. Issa nibgħatu ħiċri pakkett. Mela, nistgħu naraw il-pancakes, ħa naraw il-pancakes. Ara xi ġimiel. Mela, nara siġbil, dawkum bal-pancakes orientali, mimlija bil-gambli. Proset u naħseb il-sara kem nitċajta u imma. Ħa applaus, brava. Grazzi, tali kelli tamlinna f'espresso. Kważi għetni tal-lem nisti. Mela, issa dinnamlu, tiġiċ. Issa. Fit-salsa. Għawnek kamit l-stir fry. List. Għawnek għamilti t-salsa tas-sataj bil-coconut milk. Għana tijom l-ingredienti. Tiġiġa fit-salsa sataj u rost air fry. Emmek għedin naraw tiġan ross. Mela għanna bżon dinija ricetta għal żewġ persuni. Għanna bżon nofs sidra ta' tiġiġa, ftit ginger, kikra ħalib tal-coconut,
Nofskikra peanut butter, basla zejra, marfa soy sauce, zoċi maref, sokkor ismar, nofskuċarina felfel, teuma, zoċ kikri ros, zoċ baslit hodor, zoċ karrotti. Senna, karrotti, mux karrotti. Zoċ karrotti? Ne, jina għarajtek. Zoċ karrotti makkuka, arabalija makkuka, bżar, bżar u aħmar, oċra tal-ummija, ħwawar friski zejt ta' zebbuġa. Mela, spiega għanna naqra xamilt u mamilt, ċem Vanessa. Mela, l-ewel għamilt il-sos, il-sos għamilt. Fajt il-peanut butter, bil-basla, basla ħakkejta, il-garlik, il-tewma ħakkejta u koll. U ħallejtom jinħallu naqra, unbadżit il-coconut milk u l-ingredienti l-oħra u ħawwattom bil-mod fit-taġen. Ħallejtu kemm qishom jisħnu u titlet temperatura daqsxej fit-taġen u waqqaftu hemm għalfej. Ħadd ftit ħallejtu bħala sos biex wara t-tiġi ħambilluh fih jekk irridu. U l-komplement użajtu għalma t-tiġiġa. Issa t-tiġiġa għamilta hekk jien. It-tiġiġ tistgħu taqbdu biċċi. Tiġiġ fejn? It-tiġiġ għolfu. Mela, ħadu rik xamil bit-tiġiġa. Għaddejt fejn marret it-tiġiġa. Mela, għamnek jina mekk għamil. Għara Peter xizru għaraj għat-tiġiġa, ma nafux fejn għat-tiġiġa, sinjuri. Għawe, għat-tiġiġa. Mela, jina għamnek għamil. Fil-reċett għamil nofs sidra t-tiġiġa. Issa, di għandi sidra sħiħa. Sewa, jisa jgħu għattawon biċċi dżar, kem t-sfiljawom naqra fi grill pen jow f-taġen, titfaħħom ġodix fil-forn, titfaħħom naqra mis-sos, u tħallijom jisiru, komplu jisiru fil-forn. Issa jien għamiltom fil-kebab sticks. Issa jek ħatu zawek, l-stick jek tridu tħallijom jisxarbu mill-lejl ta' qabel, għaxin kalla jien ħarqu fil-forn. Iva, ek jisxarbu l-ilma u ma jisġilom xej. Filma normali. Ilma normali. L-stick jek, tajjeb, tħalli ma jkonniċ problemi. Ekku. Proset, tispeka għana naqra fuq il-ross? Issa, il-ross għallejt il-ross. Għamilt naqra ħaxix, bżar aħdar, karrotti, basla ħadra, tewm, ginger u soy sauce. Meta għallejt, wara li għallejt, zitt il-ross u kompleti nqalli ħdaqxejn. Għas nafsan ordnajn illum, Peter. Naħseb naqra minn kull ħaġa, neħu naħu pancake bħala starter, un bat neħu naqra t-tiġiġa. Issa, morru għad-dezert taħ bi batinaj. Issa, id-dezert għamilt il-dezert fuq anka b-mod partikolari għal dik il-telespettatriċi li talbitna kejk ta' ċitru u polenta. Għan it-tlob naqra direzzjoni tuna l-ingredienti, un bat t-spiega għanna xamilna. Għandek bżon 200 gramma butir, 200 gramma zokkor ismar, 200 gramma intrita, 100 gramma polenta, kuċċarina baking powder, mbagħad għandek bżonn 3 bajdiet, oċra ta' żewġ lummijiet, żewġ laringiet, 3 imaref qasel u marfa ilma. Spjegħanna. Mela, dan il-kejk m'għandux t-tqiq. Sewa, ġvjerni ma jistax jieħu prodotti ta' t-tqiq, dan huwa tajjeb. Għax minn flokit użajt il-polenta u l-intrita. Sewa, butir għal minn ma jistax jieħu prodotti tal-ħalib, tista' tuża il-butir mingħajr lactose free. Jiena użajt butir normali, però għaw prodotti f'kull supermarket issibu, f'kull pufos issibu. Issa, dak, somma ħawadni bħalma tħawad kejk normali, hija ta' hawnhekk. Żommunna naqra jekk Vanessa, għalli d-direzzjoni jkunu jistgħu jinkwadraw ukoll għat-telespettaturi tagħna, hekk huwa. Dak huwa hemm, issa du daqsxejn sħun. Issa li għamilt hawnhekk, is-soltu nagħmlu dal-ġulep is-sirip sewwa, bit-sokkor u bl-ilma. Issa, d-darba jien għamiltu differenti, użajt laser. Jien użajt laser fil-fatt hawnhekk li għandu l-korjender fih, għalfejn użajt għażil tal-korjender. X'il-korjender hija huwa tip ta' ħwawar. Dal-laser hekk. Bħal tursin l-għamla tijaw, pero għandu toma. Nifri għasel li għandu l-korjender. Għandu riħa tal-lumi. Għallu peress li użajt il-lumi ġol-kejk. Sewa, għaw nekk għamilt l-arinċ imqatta ġol-kejk.
Allura, laselli, u sajt, ħaj kompli tina dik it-toma u rasa biħa taċ-ċitru. Issa, ekka miltin, ħallejt lasel naqra zaħra ilma, tfajt il-larinġ, l-larinġ ħan użaw biex nżejnu l-kejk. Sewa, u ġilib ħan użaw da ġeneralment san taqbuħ daqxej kif għadu sħun, nitfawlu daqxej zaħra ġilib, jow inkella ġilib l-istess li ħaj uħroċ minn ġol l-larinġ biex jizommu iktar. Iktar frisk, għax peress li qed nużaw l-intrita u l-polenta jaf jixxotta daqsxejn wara jumejta jekk jibqalkom. Ispjegajt inna kollox? Kollox spjegajt inna. Għax għal konklużjoni. Iva, jina ħanibda n-nestija. All right. Sa dan it-tant, dal-waqt fil-program tagħna se tirna qatt m'Anna Marset Buzuttil li ilha taħdem fil-qasam ta' l-ipnoterapija għal dawn l-aħħar 14-il sena, sirin kuna dinjiet kienu dwar l-ipnoterapija. Però dal-waqt ukoll naqra xi kummenti li qed intibatulna intom fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, jekk forsi d-direttur tagħna jista' jidaħħalna naqra live fuq Facebook ħalli naraw il-kummenti li diħlin. Però mhux naqra malissa li semmu għar riklami u bħal ma tafu r-riklami jridu joħorġu fil-ħin tagħhom, ħa naraw naqra fuq Facebook. X'qed jiġru ma jiġrix minn għandkom it-telespettaturi jekk għandna diversi kummenti deħlin jekk niżlu naqra l-isfel grazzi tal-kummenti illi qegħdin tibatulna propju dal-għodu, issa naqrawhom minn hawn u ftit tal-ħin ieħor. Ġifieri jekk tixtiequ li naqraw il-kumment tiegħek għandek iċ-ċans illi tiktbilna wkoll fuq il-paġna tagħna ta' Facebook Espresso TV. Ftit riklami ħbieb, żewġ minuti kollox, titilqunix il- ħan għamlu l-birthdays għandek raġun, Peter, x'namel minajrek. Mela ħan għamlu l-birthdays, ħbieb, nawguraw l-daw li għandhom il-birthdays illum il-ħamis li ta' 20 ta' Marzu. Happy birthday lil-dawn it-tlet persuni li huma parti mill-fan club tagħna u llum il-ħamis 23 ta' Marzu għandhom il-birthday. Karl Bianco mill-Fgura, Dorita Kutajjar minn Ħalsafi, Angelo Kassar minn Ħażebbux. Ma tantx għandna llum is-soltu jkollna ġieli lista twila. Llum il-fwieħa grazzi għal Poland Waters di Perfumery ser tmur għand Karl Bianco fil-waqt il-cake grazzi għal James Caterer ser imur għand Dorita Kutajjar minn Ħalsafi. Minn qalbna happy birthday u grazzi li intom parti mill-fan club ta' dan l-istazzjon. Issa sar il-ħin li mmorru proprju għar-riklami, mhux hekk Peter? Ħamorru għar-riklami żewġ minuti kollox, ibqgħu magħna. Ibad SMS bismek u kol jomok fuq 50-61-50-13 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista tirba saq u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, the bedding collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem, ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Travel made simple with Virtu Ferries. Have you paid for your tickets and changed your mind? Not a problem. You'll receive a full refund. No no-show and name change penalties. No personal luggage overweight charges and much more. Business and pleasure. Flying over the seas with Virtu Ferries. Davide Zenti, The Gentleman's Clothing Store. Zabba Road, Vgura. And Valley Road, Birkirkara.
Say Yes Wedding Fair at Monte Cristo Estates between the 24th to the 26th of March. Visit a large number of exhibitors offering excellent wedding services and products. You can also win 4 flights to Crete thanks to Viaggi on Tours. We are also offering free entrance and parking to all. Malta success biex kull ħadd jimxi l qudiem. Il-Prim-Ministru mmexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat jindirizza attività politika nhar il-ħadd 26 ta' Marzu flaxxawna f'sta filgħodu fiċ-Ċentru Laburista taż-Żorrieq. Bħal dalħin inkunet il-lesti l-mistoqsijiet li anke tkunu għaddejtu intom il-mistiedna tagħna permezz tal-email indahouse@one.com.mt kif ukoll permezz tal-paġna tagħna Indahouse fuq Facebook. Intom ukollkom l-opportunità li tħallu il-mistoqsijiet, il-kummenti, d-diffikultajiet tagħkom lill-mistiedna tagħna u jiena nkun qed nipprepara biex għada waqt il-programm in the house nagħmilhom dawn id-domandi mela nħeġġiġkom tingħaqdu magħna għada għall-programm in the house fil-ħamsa u nofs ta' filgħaxija. Niltaqgħu. Mela nkomplu bil-programm tagħna qabel naqra xi kummenti Facebook infakkarkom fil-ġurnata sqallija illi ser nagħmlu magħkom l-espressini nhar is-Sibt 8 ta' April fadal l-aħħar ftit postijiet 2345678939 tridu ċemplu hemmhekk. Tajjeb 2345678939 jekk tixtiequ tiġu magħna. Mela ħa naraw x'qed jgħidulna telespettaturi fuq Facebook. Mariża Piscopo għaltilna bonġu lil kulħadd, Mariża Aġus, bonġu Wayne u Vanessa u proset tal-programm u t-tim. Denis Anton Kurmi, bonġu lil kulħadd, Grace Carlo, proset Wayne, Tony Del Ceppo, bonġu lil kulħadd, Romina Camilleri, bonġu Wayne u lil crew kollu kumpanija tal-Gen Keep It Up, Dorin Buġejja, good day at work. Ifibni, aħna nifdu pjaċira, u tamma good day, kiku tkun preżew, kiku bħalissa diħu xie koktejl, xie mkien jena. Imma nirringrazzjaw, Dorin, imma lejn, nifdu pjaċira u namlu l-program minn qalbna u koll. Katja Mifsud, bonġur, espresso team, kurjuza nara Vanessa xħassar il-lum, nesit stejd l-menju. Oħta, kuxek din, Vanessa. Valerio Buġeja, ħammorru għawdex, għalix Valerio jikbinna kull-jum mill-arp għawdex. Lodwa tajba ħbib, Wayne Vanessa l-kru, tinsawx il-sellu għall għawdex u koll. Kollha tal-ġen, Ivan Selmilkom illum ħankun fil-fatt għawdex aktar tard. Janet Buttigieg Olivia, bonġu lil Wayne u l-kru kollu, l-Egnis proset tal-program. Catherine Camilleri, bonġu lill-Espressini, kollha proset lil Vanessa ta' riċetti bnini li turi. Keep it up, omnetinna dak il-qalpem u good morning. Joanne Sammut, proset riċetta tajba tider well done. Lilian Camilleri, bonġu Wayne, il-ġurnata tajba lil kru. Doris Portelli, bonġu lil konkola tal-One TV. Ħaniqaf fuq Lilian Zerafa, mbagħad inkomplu naqraw aktar kummenti. Bonġu Wayne. Grazzi tal-kummenti kollha li qegħdin tgħaddulna. Qed ilkom li ser nitkellmu dwar l-ħipnoterapija llum e naraw dan il-filmat u mbagħad nilqgħu magħna l-missiedna. Ġieli smajtu fuq l-ipnoterapija? Tafu kemm il-problema tista' telli minn bdin it-terapija? Tafu li r-riżultati jistgħu jkunu immedjati? Tafu pereżempju li bl-ipnoterapija dak li jkun jista' jibda jiekol ikel bnin u jnaqqas affarijiet li jħaxnu bla ma jaħsibha darbtejn u bla dak id-dwejjaq ta' dieti u bekk anke jitlef il-peace? Illum, waqt espresso, nitkellmu dwar dan is-suġġett ma' Marsed Buzuttil li la taħdem fil-qasam ta' l-ipnoterapija għal dawn l-aħħar 14 sena. U Marset tinsab magħna. Bonġu Marset, grazzi li tinsab fl-istudio tagħna. Ilek taħdem fil-qasam tal-ħipnoterapija għal dawn l-aħħar 14-il sena. Issa ħafna drabi meta nsemmu l-ħipnoterapija fisser ħafna nies imorru fl-immaġni li persuna jorqod jitlaq minn mir-rutina normali u waqt li inti rieqed ħajsir jinnaf
proċess fil-moħħ ħalli ngħidlu hekk u tiġi tirraġuna b'mod differenti. Spjega għandna naqra għax qed tgħidli hemm ħafna idejat żbaljati hemm barra. Dibri nistiekkom jekk bħalissa din tagħmlu xi faċendi jew inkella għandkom it-televiżjoni mhix hawnli naf qed tagħmlu l-modija jew naf qed tagħmlu l-ikel ta' nofs sinhar jifqu naqra bħalissa tajjeb. Uqoddu naqra fuq siġġu jew inkella fuq sofan, uqoddu warawna. Mhux se torqdu. Spjegalna din l-immaġinazzjoni żbaljata li għandna fuq il-hipnoterapija. Ħaġa xi ringrazzak li tajtni l-opportunità nitkellem fuq dan-suġġett għax jiena vera appassjonat minn dal-suġġett. Għax tant f'daw il-snin rajt nies li bidlu ħajjithom, litteralment. U xi kultant f'sija bidlu ħajjithom. Iżda ġifieri hawn ħafna tipu ta' terapiji. U nixtieq nerfer pereżempju kellek il-Smith Stern qabel Allen għal xi ħaġa veru importanti. Kulħadd differenti. Ġifieri ma tistax tgħidli ma din se taħdem fuq kulħadd, din ma tistax tgħid. Jekk ma tippruvax, ma tistax tgħid. Ma tistax tisforza dak li jkun jagħmilha, ikolli nies li jċempru jgħiduli għandi l-papa veru qed ipejjeb għandu bżonn operazzjoni jrid jieqaf. L-ewwel domanda li nsaqsihom, irid jieqaf? Għax jekk ma jridx, inutli. Inutli ħela ta' flus. L-ewwel ħaġa hija li irid ikollok il-motivazzjoni li tagħmilha inti. Ġifri ma nistax nitkellem fi sebħat ieħor. Eżatt. Ġifri ma nistax ngħid pereżempju ara jien naf għal mod tal-kelma l-mara tiegħek u l-partner tiegħek pereżempju jien naf ipejjeb. Spejjeb pereżempju. Ara ħan ieħol ir-raġel. Ħan ieħol il-mara. Eżatt. Għax jekk hi jew hu ma jridx. Għax imma jekk naħseb imbagħad ikun hemm konflitt bejn il-moħħ u x-xewqa. Eżatt, eżatt, spjegajta eżgħar l-istaj nispjegaj jiena. Għax jekk ejja ngħid pereżempju jiena semmina l-ikel f'dak il-filmat. Jien naf pereżempju jien nixtieq nirranġa l-figura tiegħi jew li pereżempju naf ma nikolx fast food pereżempju, imma jekk jiena marriċ. U li tieni lil-lejla mmur nieħu burger. Inut li ħanamel terapija, l-hipnoterapija. Ġifieri, din hija l-istess ħaġa importanti. Issa qed nitkellmu xi kulħadd niċċajtaw f'affarijiet, imma hemm affarijiet anki seri. Issa pereżempju qed nitkellmu fuq id-dieta u fuq ikel. Mela n-nies jemmnu li pereżempju jista' se jieħdu il-pinnola u se jonqsu, jew se jagħmlu dan il-krim u f'daqqa waħda se ma nafx se jsiru size 10 pereżempju. Daw l-affarijiet nemmnuhom xi kultant għax kulħadd irid riżultat, kulħadd irid riżultat immedjat. Tgħidli alright, jekk xi ħadd se jiġi ħipnoterapija minħabba il-piżejjed pereżempju. Jien infatti sessions laqas tgħidilhom għal weight loss biss imma healthy eating li inti qed tgħid se tibda tiekol affarijiet li suppost qed tiekol kulħadd jaf wejn li inti il-peace iżidu mhux mill-arja iżidu għax tkun qed tiekol affarijiet ħżiena għalik affarijiet wix żokkor li żjed speċjali. Ħa nitkellem bħala l-avukat tax-xitan. Mhux kulħadd jaf li jrid jiekol ikel healthy. Iva. Dibri aħna hawnhekk għandna l-kċina. Naħseb illum fl-2017 naħseb li kulħadd jaf x'inhu ikel li jħaxxen. U xinu ikel ħelti. Allura, il-hipnoterapija, jina dik li nixtieq nifhem għax fil-feature aħna semmejna illi tafu kemm il-problema tista' tellimna f'din it-terapija lili li pereżempju naf nixtieq li pereżempju nibda nikol ikel tajjeb. Il-hipnoterapi, kif qatejni? L-ħaġa l-ewwel punt li qed intvera, jiena stess niskanta x'tajt hawn tant edukazzjoni. Biss Malta. Qassirna għandna l-iżjed każijiet ta' obeżità fit-tfal fl-Ewropa. Mhux kulħadd jaf x'għandu jiekol u ma jiekolx, imma diffiċli, speċjalment il-ħajja maġla. Kulħadd qed ma jippreparax għax din hija li trid taħseb fiha. Sewwa qed inti kulħadd jaf x'għandek tiekol biex inti ma teħxinx, biss dan mhux proċess li qomt ġurnata waħda u ħxint, hija progress sewwa. U għaliex? Għax tibda tiekol l-affarijiet mhumiex tajbin għalik. U mbagħad kważi ħafna nies jaslu fistat li tajt sa ġbajt tipprova niddamel dieta għax tagħmel dieta bħalma għedna fil-feature mhix ħaġa li tieħu pjaċir tagħmilha. Għax jiena stess jekk ngħid ara aħjar ma nikolx ħelu, jibda bandi minn kollox biex nikol il-ħelu. Dieta, dieta nikklassifika ma' sagrifiċċju. U sagrifiċċju u x'inhu? Ħadd ma jieħu pjaċir jagħmilha, jekk huwa sagrifiċċju biex tisturi, jekk huwa sagrifiċċju flikel, jekk huwa sagrifiċċju naf li ma toħroġ għax forsi naf m'għandekx flus fil-mument. Kull tip ta' sagrifiċċju
dejjem huwa sagrifiċċju, ġifieri u dejjem hija xi sitwazzjoni skonda. Biss jekk tħares lejha minn qatt differenti u inti qed tgħid jiena kif irid ngħix ħajti ultimately għax jekk inti trajt jiena rrid inkun b'saħħti għax dik li żed ħaġa importanti għal min li tkun pulita u ma tkunx overweight, etc. Tajjeb. Imma qed iġib ħafna affarijiet li qed jaffettwaw il-saħħa tagħna. Jekk inti tkun overweight, infatti kolli ħafna nies, infatti nies imgħu inkollu attakk ta' qalb. Dawn huma affarijiet li kulħadd jafu, kulħadd u ejja ngħidu maġġor parti tan-nies konxi minnu. Jien li qed nistaqsi huwa kif il-ħipnoterapija jiġifieri jekk jiena nagħmel sezzjoni ta' ħipnoterapija issa. Tajjeb u jiena persuna li pereżempju impejjeb għall-mod tal-kelma. Tajjeb. U vera nixtieq li naqta' s-sigaretti. Pereżempju bħalissa hemm persuna fuq Facebook qed tikteb ħafna kemm qed tkun iebsa biex taqta' s-sigaretti u qed tkun vera diffiċli ġieli kollha l-bliba għall-sigarett dejjem imwassal l-appell li s-sigaretti mhux tajbin għas-saħħa. Imma jien ngħidu pereżempju jiena nixtieq naqta' s-sigaretti. Illum il-11 ta' filgħodu. Jiena ġifri f'sasi oħra nista' permessa terapija naqta' s-sigaretti. Mela issa. Bizna minn fuq il-talikel fuq tas-sigaretti. Ġiex affarijiet kompletament differenti. Is-sigaretti kulħadd jaf li huma valenu għalik. Jekk tagħmel sezzjoni ta' ipnoterapija u tkun ipnotizzat, iva, se tieqaf there and there. Wara siha minn tista' tmiss sigaretti ieħor. Ħalli mela għax semmejna l-ikel, semmejna sigaretti, jien pereżempju biex insaqsik anke fuq biża. Pereżempju, ġifieri hemm ħafna naf nies li jibżgħu mill-ġrieden, mill-insetti. Ġifieri fuq din is-suġġett, ħan nispjegalek il-mistoqsija tiegħek. X'in sej? Ħan saqsilek il-mistoqsija tiegħek. Mela, pereżempju tas-sigaretti. Faċli għaliex għax dak li jkun taf li inti mhux jekk inti tieqaf tpejjeb inti se tmur toħroġ u tmur tixri pakkett sigaretti, flikel differenti l-ikel trid tiekol kuljum. Trid tmur fir-restorantijiet, trid tmur tixtri, trid tmur issajjar. Ġifieri huma ġiex issues differenti, mela ħan nispjegalek għax inti ddila għandek anzjetà kbira biex kont taf f'din is-sija x'jiġri sewwa. Sija tinnejt għax. Sija, issa vera? Vera terapija ta' sija? Sija. Mela, f'din is-sija x'jiġri? L-ewwel ħaġa li jrid isir lill-ħipnoterapista trid iġibek fi stat ta' ipnosi. Issa, stat ta' ipnosi x'inhu? Fil-bidu inti qed li għax torqod le, m'intix se torqod, din hija konċett żbaljat. Ġej il-kelma ħipnoterapija ġejja mill-kelma hipnos bil-Grik li hija sleep. Għax dak li jkun u tara ċertu nies għax kulħadd differenti. Ġifieri xi kultant tara xi ħadd ikun ipnotizzat u tara litteralment seqa' minn fuq is-siġġu. Għax jaqa' imma it's just deep relaxation li taqa' fi stat. Li fint tant tirrilassa. Imma tant li ma jkollokx. Jekk jgħidlek ma tistax ċab, idejk literalment ma jkunu bla saħħa. Il-muskoli kollha jkunu. Għal minnu xettiku. Aha. Jista' jiġġildila dik. Okej. Biex nġiblek eżempju, jekk jien għandi persuna li bħalissa tipprova jipnotizzani. Tajjeb, u inti qed tgħid l-ipnotiżi tant il-ġisem jirrilassa li l-muskoli jirrilassaw li inti tiġi qishek bla saħħa u tidħol f'deep relaxation. Jiena bħala moħħ nista' nisfida ġifri li ma nidħolx f'dik id-deep relaxation. Waħda mill-affarijiet. Għal minnu xettiku għadni. Le, tajjeb, u jena għizib ma jkunu xettiċi għadni bu pieċi. Vera, għax waħġa li jmetta. Nishtiq tani, manna xie 5-7 minuti uħra, nishtiq li forsi jek jemmin jishtiq jissa għasim mistoqsija. Anke jek tibqaw anonim, għax forsi bħabba ċertu situazzjoni. 212-279-1546, għax vera interessant, jena għaddi ħafna kurzitajiet. Ġifiri. Le, so, kux għax istat liftil. Li jen nisfida. Mela, jekk inti trid li inti tfiq minn xi ħaġa, u se tmur għandi l-ħipnoterapista, u se toqgħod hemmhekk, u se u dan qed jgħidlek parti mill-proċess tkun hekk mela li talaq għajnejk, li tibda tirrelaxja, titti' followja x'i jkun qed jgħidlek. Jekk jien qed hemmhekk bil-qiegħda, dan mhux qed jaħdem u dan għalxejn u dak kollu kliem fil-vojt, mhux ovvjament li inti se tkun ipnotizzat. Ġifieri għalfejn. Isek għal-mod tal-kelma jien naf morta għal-messaġġ għal beauty therapist.
u titti rilassa. U inti bqajt bil-mobile ti rispondi tweġibli mela ma se tirrilassa xejn. Mela, jekk hemm xi ħadd li xettik u taf kemm kelli nies jgħiduli għax rajlek, jiena ma nemmenx baxxi ġimgħa wara jiġi għax ġi ir-raġel biex waqaf ipejja b'ta' ħanni ġi ħalli nieqaf jien. Mela, trid timxi ma' dak li qed jgħidlek min qed jippnotizza. Mela, trid tgħaddi mill-proċess tal-ipnosi biex tagħmel tinsa kollox. Tħalli d-dinja warajk, meta titħol qudiem il-ipnotarit bissa. Tikkonċentra fuq. Biss dak li qed jgħidlek. Mela, ħan ifdu telefonat. Alright, bonġu. Hello. Bonġu, hello. Għajdilna. Għajdilna tal-programm għax meta nkun id-dar insegwikom. Grazzi li tażel espresso. Meta nkun xogħol ma nsegwikom. Mhux hekk. Ħandek xi ħaġa. Għajdilna. Aħna tip ta' nies. Alright. Ma tistax tikkalkulani ħoxna x'irqiq għandna. Imma aħna tip ta' nies li ir-relaxation tagħna u l-ħruġ tagħna mhuwiex night life, huwa il-familja kollha fiha morru niklu tajjeb. Issa, il-problema qed hawn. Ftit ilu jien ħadd it-test tad-demm huwa ma nafx għal xi raġuni wara ta' żmien kollu għandi 54 mhux se niddeqa' ngħid kemm għandi. Ħariġli naqra gluten ħarira. Issa qed nipprova minn kollox jiena noqgħod nikol. Nikol tajjeb. Biex ta' xaqan dira ġer jaħdem ġolu kanda vol diri. Hobbi sta' isajjar tajjeb ħafna. Na' nafxinu l-feeling għax jina kemm ilu li għandi l-kokijiet hawnhekk. Tanti sajru tajjeb li mbagħad tispiċċa tażel ikel tajjeb. Kompli, kompli. Ma' qiegħda li ma tistax tirrifjuta ta' ċertu jkoll anke fejn tmur. Issa qed nagħmel minn kollox għax hemm xi reactions li vera tħadd fuq computer u jgħidlek, pereżempju l-allerġija tal-ħakk. Inni mbagħad tibjami minn dukelli 12-il sena u provajt il-prodotti kollha li ħarġu, ma jkunx hemm prodott ta' kremi li ma nixjomx. Nistert miljonarja kieku fadalto. Jgħidlek li mill-gluten, qed nagħmel minn kollox nieħu s-sirjel hekk. Imma l-ikel, l-ikel li tmur tikol, anke l-istonku stess jgħidek hawnhekk kemm għandi ġuħ, qed nagħmel minn kollox. Fodri għandek ċans li tiġi bekk. Jiġifieri l-mistoqsija tiegħek hija jekk jipnotizzawk. Għandek ċans li tibda tirraġuna biex tibda tirregola kważi kważi tibda tgħid le għal ċertu. Ok, ħadd wieġbek ta' ser twieġ. Bonġu sinjura, bonġu, u grazzi tal-mistoqsija. Eżattament kif tajt is-sinjura, fuq hekk infatti timxi il-proċess tal-hipnoterapi hekk xi ħadd ġie pereżempju għal fuq tal-ikel. Tal-ikel, alright. Mela, li tiekol dak il-ikel li hu tajjeb għalik. Issa jekk pereżempju din is-sinjura kellha każ speċjali. Pereżempju she's gluten intolerant. Jew inkella xi ħadd li hu diabetiku u dawn li jkunu diabetiku ma jistgħux jieħdu zokkor. Allura jekk jiġu u jagħmlu din it-terapija, is-suġġerimenti li jsiru mela l-ewwel trid issir ipnotizzata. M'hemmx garanzija fil-ħajja li se tkun jekk ma tippruvax. Però pereżempju fas-sinjur għandha x-xewqa pereżempju. Imma dik l-ewwel ħaġa, imma m'hemmx garanzija li se tkun hipnotizzata. L-unika garanzija li għajdu li hemm fil-ħajja mod sfortunatament. Ekk huwa. Imma dak li jkun meta jkun ipprova minn kollox jgħid valla pena tipprova. Tkun li tipprova taqta' sigaretti xi 30 sena, valla pena tagħmel session biex forsi taq tagħha u kemm kelli nies jgħidu l-ġimgħa. Bħal dis-sinjura iva l-ipnotiżi. Din is-sinjura pereżempju għandha problema tal-gluten, mela din ma tistax tiegħol. Hops, ma tistax tiekol affarijiet bħal cereals, ti toqgħod attenta x'tiekol. Nixtieq li għandi fuq din il-ħaġa meta tiġi għal session li hi tibda awtomatikament pereżempju l-ħobs tal-Malti kulħadd tiħobbu, kulħadd jgħidli ma nistax nieqaf nikol ħobs, ma nistax nieqaf nikol biscuits u cakes. Mela dik is-session tkun magħmula għalhekk. Mela, nixtieq li għandik tarħin ma fadlilna żewġ minuti, għandna telefonat oħra, għandi xi messaġġi fuq Facebook ukoll. Tajja ħan ifdu t-telefonata. Bonġu, nsellmulek. Bonġu. Hello. Għajdilna? Mela jidher illi hemmhekk alright, mela jekk jirnexxilha forsi jinsibu l-persuna li kienet ċempel, mela għandi messaġġ hemmhekk għal Marcel please għandi tifla ta' 10 snin u ma tħobx xejn kważi jekel. Hemm xi tip ta' terapija. Ħafna. Hemm xi tip ta' terapija please għalija i tipprova imma idej ilha l-istonku kollox ħobs u għaġin biss tieħu. Issa, ovvjament din hija problema serja għax din it-tifla mhux qed tikol dieta bilanċata. Fuq it-tfal, suġġetti ieħor se naqbżu suġġetti ieħor. Le, ħanejlek se nagħmlu, ħanejlek se nagħmel. Tkellem b'mod ġenerali ħalli nikkonkludu.
ħanarġa nistidnek fil-ġimgħat li ġejjin, jiena. Hi importanti, ġifieri. Għaliex kwarta għaddiet. Il-ġimgħat aħna nkomplu fuq l-ikel, nitkellmu fuq tas-sigaretti, nitkellmu fuq il-biża, imma ma najmanx. Dinis il-jura iva jista' jsir xi ħaġa bil-hipnoterapija u kelli każijiet ġifieri li kellhom riżultat tal pereżempju ħafna nies ma jħobbux il-ħaxix imma di tat-tfal li ma jkunu ridu jiklu xieħli flops, pereżempju, u għaġini hija komuni ħafna. Mela. Ħanamel dan l-avviż, wax it-telefonata naħseb waqgħet waqgħet. Alright. Mela, jekk hemm min jixtieq aktar informazzjoni u tistaqsu l-mistoqsijiet, pereżempju fuq il-biża, fuq is-sigaretti, fuq l-ikel, ibgħatulna messaġġ fuq Facebook. Tajjeb, diħlin xi messaġġi wkoll u aħna nkunu nistgħu nżommu għam għad-diskussjoni li konna l-qudiem ħanerġa' nissidnek Marset. U min forsi m'għandux Facebook għaliex niltaqa' ma' uħud li jgħidu l-ismu jiena m'għandix Facebook jew anzjani li m'għandux Facebook u jkunu qegħdin jisimgħu din l-informazzjoni, ibgħatu n-SMS 5061503 jew inkella ittra tradizzjonali. Tajjeb Espresso One Studios fil-Marsa. Grazzi Marset. Grazzi li tkellimna ħafna affarijiet. Nixtieq li terġa' tiġi darb'oħra. Forsi jkun naqra iktar ħin ukoll, forsi jkun ċans li ndaħlu iktar telefonat għax interessanti li nitgħallmu. Grazzi Marset. Grazzi, mela ħammorru għal-messaġġ promozzjonali flimkien ma' Stellina's Holidays u mbagħad niġu għall-konklużjoni tal-ikel fil-ċina tagħna. Ibgħat SMS bismek u kull jomok fuq 5061503 u fit 30 ta' Ġunju li ġej tista' tirba saqqu king size. Dorsi l-Elizir 2000 u żewġ imħadet għal-valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibgħat SMS bismek u kull jomok fuq 5061503 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u ħdej għandi l-Stellina, dejjem nieħu gost li narak Stellina u anke tal-ispettaturi tagħna x'kun ser tofrilna offerti speċjali grazzi għal Stellina's Holidays by FCM Travel Solutions. In-nur tat-telefon huwa konna qed ngħidu jew Stellina. Iktar wieħed faċli fid-dinja. Isibgħu. 2345678 2345678 Memx tu għan qabel 2345678 Tajjeb, mela ħan itkellmu dwar il-ġranet ta' sqallija fostom il-ġurnata li ser nagħmlu jiena u Paula. Tajjeb, ġifieri nhar is-Sibt 8 ta' April. Issa di bis-serjetà ħanejdilkom fada l-aħħar ftit postijiet vera, ġifieri naf li ċemplu ħafna u ġew jibbukjaw u tiġà ġifieri kollox l-arranġament kollox sar, fada ftit l-aħħar postijiet ejjew mija jew ma' Paula, tlaqna. Mela, id-data hija kif qalilkom wejn it-8 ta' April. Il-prezz se nagħtilkom mal-ewwel 169 euro li se jinkludi kollox. Għandkom il-katamaran, għandkom it-taxxi inklużi, għandkom ukoll il-fatt li se nagħmlu dawn l-excursions kollha u ikla ħammorru modika. U għajkonna ċans immorru il-fabrika ta' ċikkulata u kol. Mela, ħanimxu naqra pas-pas. Ħanitilqu bil-katamaran. Kmini fil-ħodu, ħbib. Tajjeb li ġibir dawk li ġili ġew magħna naf li hemm min ħajerġa' jiġi. Grazzi li ġejjin magħna. Hemm oħrajn ġodda li qatt ma ġew magħna ħan ikdu pjaċir. Mela ħanitilqu kmini fil-ħodu bil-katamaran. Kif imbagħad ninżlu ħammorru modika u x'hekk? Hemmhekk se nagħmlu. Hemmhekk se nduru naqra modika, modika vera sabiħa u mmorru ċ-ċikkulata il-fabrika ta' ċikkulata. Il-fabrika ta' ċikkulata. Nistgħu nixtru xi naqra ċikkulata. Dija ħafna shopping fiha ta' wkoll. Ma mhux biss ħwejjeġ u affarijiet. Imbagħad wara se mmorru il-fabrika tal-ġobon. Tajjeb, u hemmhekk u ħajorumna l-affarijiet li huma jagħmlu l-prodotti. Jinrajt xi ritratti u vera looking forward minna immaġina Paula se tagħmel hemmhekk għax nofli tħobb il-ġobon Paula. Imbagħad wara nistanna l-opportunità nerġgħu nixtru wkoll il-ġobon. Tajjeb, issa ħajtuna servizz speċjali wkoll li wara li nixtru mhux li joqgħdu ġorru għamana se jġibu għamna wkoll il-port filgħaxija. Illa. Jiġifieri ħad tkunu qegħdin vera moħdin tajjeb. Ħammorru wkoll hemm fejjamlu taż-żejt. U hemmhekk ikun hemm ġampol mifsud ta' Malti li ma nafx kemm il-ewordra baħda fuq iż-żejt fil-fatt jagħmel ġewwa sqallija se jorina kif isir iż-żejt u jerġa' għandna ċans biex nixtru żejt ukoll. Vera li għandna l-ikla inkluża. Jiġifieri l-prezz ta' 169 meta ġejjin fit-8 ta' April mija jew ma' Paula. 169 inkludi ikla wkoll. Ikla
Għalija u koll igla tajba ġo agriturizmo, ġiviri ġo post tipiku ġo għas għalija, fej jkonna l-antipasto, jkonna l-ġin, un bat jkunem il-likla il-main course, un bat għandhom il-kannoli, un bat għandhom il-kafeċ, għandhom kollo xej plus dan l-affarijiet kollha. U xi naqra ħina shopping? Un bat wara minn hemmhekk dritt għal naqra shopping, hemm ġo l-Bleo l-ikbar kompleks li hemm ġewwa ż-żona ta' Ragusa. Un bat il-coach tagħna terġa' toħodna lura ġewwa Pozzallo. Pozzallo minn hemmhekk aħna nerġa' nagħmlu lura bl-affarijiet kollha li aħna ġrajna. Bro biżbiċċa. Il-kannoli. Il-kannoli ta' Pozzallo. Aħna fit-triq nistgħu wkoll għax aħna nagħtu dak is-servizz ukoll inċemplu minn fuq il-coach stess biex lestu l-kannoli. Nieħdu l-ordnina u Paola. Eżatt, niġbru l-kannoli u nsibuhom lesti. Tajjeb, mela lestu rukoll twila ta' april ċemplu issa l-ħadd. U Pozzallo hemmhekk naqra mixja sabiħa tgħid qabel terġa' tirkep il-katamaran hemm mixja sabiħa. Ejjew magħna mela fit 8 ta' April, miegħi u ma' Paola ser inkunu fuq dan il-tour ta' ġurnata fit 8 ta' April, ċempel issa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Iddunx taħsiba, hemm prezzijiet speċjali wkoll għat-tfal peress li ħajkun is-sibt u tibet tistgħu tiġu magħna. U mbagħad hemm ġranet oħra u xek. Għandna waħda mill-sibt 10 ta' Ġunju u hemm oħra s-sibt 5 ta' Wissu, ġifieri jekk qal li stajkom qed jistgħu tiġu magħkom, għandna dawk id-dati wkoll. Jifieri tistgħu ċemplu lil Sellinas Holiday by FCM Travel Solutions għandhom ġurnata oħra żqalja mhux ser ikun hemm jiena u Paola. Jiena u Paola fit-8 ta' April. Tajjeb imma mbagħad fil-5 ta' fil-10 ta' Ġunju hemm ġurnata oħra u fil-5 ta' Wissu. Wasalna ribta light, tajjeb mela. Flight għandna tur ta' 3 ijiem, isimgħu il-prezz, tur 99 euro biss, 3 ijiem sħaħ ġewwa għalija li se jinkludi dawn l-affarijiet kollha. Il-katamaran tal-Virtu Ferries, għandkom ukoll it-taxxi, għandkom ukoll jumejn sewwa half board, jifieri breakfast u l-ikla ta' filgħaxija. Ġo hotel 4 star ġewwa ċ-ċentru ta' Friġintini, post vera menzaj, għandkom l-excursions kollha li se morru Noto, se morru Kolmodika, se morru Ragusibla, se morru Sirakuza, se morru konna xi ħaġa mill-festa, ovvjament tal-lajt xi purċissjoni. Għandkom tlettin tajjeb. 299 euro biss, l-ower tour deġa intela kena 31 ta' Marzu, issa tfadal l-ħar ftit postijiet mill-14 sas-16 ta' April. U just in case dak ma tistax tiġu, għandna ieħor imbagħad ukoll ġewwa f'Mejju, tajjeb? U hemm ġranet oħra. Eżatt, jiena ħeġġeġ jekk tixtieq otmorru sqallija, skopru sqallija, il-ġmil ta' sqallija, jifri sqallija vera sabiħa. Però ċemplu li Sellinas Holiday 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Grazie Stellina. Grazie a tutti i telespettatori di Cemplus Semmo Espresso. Ai, ma che si ipnotizzar? Vanessa. Wasalna fit-tmim tal-programm qabel nibdew ngħaddu titli nixtieq u nagħmlu l-konklużjoni tal-ikel. Nixtieq l-onet ngħid lil dawk li batunna fuq Facebook dwar l-ipnotizzar. Issa ngħaddulkom id-dettalji kollha tajjeb, ġifri jekk għandkom xi mistoqsijiet batunna. U ħana ringrazzja l-sponsor seħ li mbagħad ngħaddu t-titli u nikkonkludu r-riċetti. Mela nixtieq nirringrazzja lil David Eżenti ta' Zabba Road il-Fgura u Valley Road Birkirkara li jipprovdi l-suits ta' kuljum, grazzi ħafna. Optika annuċċalijiet tiegħi kif ukoll nirringrazzja lil Antonios Barber Shop, bot partikolari l-barber tiegħi Jacob li ħossib l-istil ta' xari. Niġu issa biex nikkonkludu il-programm tagħna u nikkonkludu ir-riċetti li għamilna l-lum. Bdejna bil-pancakes orientali mimlija bil-gambli, emmuma. Mela emmuma dik waħda minnhom, jiġifieri huma jiġu daqsxejn kbar. Jiġifieri jekk ħadduħu bħala starter għall-bidu waħda biżejjed u mbagħad jekk trid iktar tagħmel tlieta ħamsa kemm. Ħanejdlek Vanessa, mhux għax fuċċek imma jkollok erba' min-nies id-dar. Naqra riċetta sempliċi għamiltilna, naqra xi ġmiel ta' plat ħbieb jekk ikollok erba' min-nies id-dar u trid tibda bl-starter sempliċi. Hekk huwa il-pancakes orientali mimlija bil-gambli. L-ikel tajjeb m'għandux għalfejn ikun ikkumplikat. It-tomt laqwa għandek it-tomt. Kif dejjem ngħidlek xi wieħed bħali li dak imma bħal dik ara. Issa tinżammok f'moħħi meta nagħmel ir-riċetti. Le u jiena l-feedback li jkolli m'għandu t-telespettaturi u vera jiktbulna wkoll it-telespettaturi kemm tagħmel riċetti sempliċi li anke n-nies tad-dar jistgħu jagħmluhom. Mela t-tieni riċetta kienet tiġġieġ fit-salza tas-sataj u rost stir fry. Mela. Mela, it-salta tas-sataj għandna tajnikom l-ingredienti qabel, il-peanut butter, il-coconut milk, il-chili, il-tewm, il-basla, xkien iktar ginger u soy sauce. Sewa, ħallatna kollox f'daqqa, sajjar nieħdaqxej u lest. Sa hawnhekk ħalli daqxej forsi
Dak li jkun jisajn għaldon fuq il-kebabs, fuq l-istikek, imma jek tamillom ġol platti wahdi, tista terġa tferri naqra sos, jgħod billom. Ittiġiġ kem għallajn iħna għarkem nis-siljajni, jgħod fajn jgħfilfon naqra sos, u ross, ross, ħaxix, u għallajn jgħftit naqra zaħra zejt ta' zebuġa ġifiri ta' mux ħafna. U laħħar riċetta malaj ma laħra s-sirin għalkim biex nikonkludu, 30 sekonda kollox, il-kek ta' ċitru u polenta. ċitru u polenta, għamilna ricetta, għamilna dak il-larinċ fil-ġuleb u din li nħalli naftit lew su deċidet li nferċu daqxaj fuqu. U l-esti. Jina nistiq nir-ringrazzja il-prodotti Alcenero. Alcenero. Alce, Alcenero, illi enu l-lum lil-Vanessa fil-kċina u fil-gradienti illi kella, kella z-zejt, insomma, xie prodotti oħrajn. Grazzi ħafna u applaus lil Vanessa! Proset ħafna! Grazzi, exclusive dining by Vanessa! Ciao! Għazkun sejna kħafna nil-taqaw għad, mbintu ma tiġi xad. Jien nil-taqaw ma komanda, grazzi Vanessa, ciao, il-ġurnata tajba. Grazzi jintom.